Merħba Sinjuri, u nilqawkom għall-ewwel produzzjoni għas-sena 2019 imtella minn Action Productions. Il-familja Mula li tikkonsisti f'erba' membri huma l-karattri prinċipali fil-kummedja ta' Manuel Haber. Ejja tabib għax għandi t-taqlid. Naraw lil Jessie, fajla mqarba u fuq tagħha miġnuna wara t-tabib. U akkosta kollox tridu jsir il-maħbub tagħha. Waqt vista ġenerali bejn Jessie u t-tabib jitfaċċa missiera ċensu, f'sakra ma jara xart. Martu ċuża u kol għandha tagħha, mara pulita u dejjem inbidla, imma ma tħallija lixxa lil ħadd, la lil-wlieda u wisqanqas lil-żewġa. Hemm ukoll Susan, l-oppost ta' Jessie, tfajla kwieta, dejjem moħħa fil-ħijata u tevita l-inkwiet, sakemm iħallhom fil-kwiet in-nies tad-dinja. Ma dawn il-karattri jingħaqdu wkoll Patri Paul, Martin ta' Drabbijiet, li ma jistax jara dublet, l-avukat li kif ser taraw iħobb mhux ħażin. Iż-żewġ saħwa ġirien tal-familja Mula, Lola l-ħajjata u Odet l-imqarba. It-tlet abbatini li kelma jgħidu ilek bla ma jduru mal-lewża. Saberta twibet u fl-aħħar u mhux l-inqas il-maħbub ta' Jessie, it-tabib. Ringrazzjament speċjali imur lil Eileen Mottesi u Mark Haber li grazzi għal-jom din il-kummedja qed terġa' tittella fuq il-palk għat-tieni darba wara 35 sena. Nawguralkom serata divertita u li jittieħdu gost flimkien magħna. it-taqlib qed inħossu għalik kif nara qalbi tħabbat u tħabbat bla waqfin inħoss bum budi bum ejja ħanini. Mill-interġajt ma morċ għax-xogħol? Ma, ejja ħammorru wasar il-ħin. Għamiltlek mistoqsija għadak ma waġibnix. Ma, ejja ħalli mmorru. Senna ftit qed inkellem il-noħtok. Isma' ma, jiena li qed ngħidlek ta' jekk inti se toqgħod parla hawn ħadd tispiċċa titlef fil-private. U għaddiju coffee morning u għaddiju kollox. Għadek ma weġibtnix gustuża. Għalfej ma morċ għax-xogħol. Għax. Ejja laħħa. Għax fil-ħodu xkien qomt kelli rasi tuġani, għabditni rasi tuġani u koll, naħseb għax ġeni ta' xar tal-lum, u ma morċolux. Et narak jien kemm int ma tiflax u kiku kellek rasek tuġek se toqgħod kattejja ħanini. Ara x'qed ngħidlek binti, jekk sibt il xi ħadd tal-qalbek jisili jkollu xogħol tajjeb, ikollu ħafna flus u ma jkunx sakranat bħal missierek. Ma, jekk se tkompli tiprivka, mhux talli se titlaqlek il-private, imma se nispiċċa jkollu waslek jien, ma tmux tikser saqajk. Indumu kemm indumu jkollok twassalni. Għax il-karozza nofsa tiegħek jekk noħodlok nofsi roti ma tkunx tista' toħroġ biha. U inti ċempitlu lit-tabib? Aj ma jaħasra ma, issa jiena ma nafx li meta nkun ma niflaħx irid inċempel lit-tabib. Issa ejja, barra stejtilek il-ħin, ejja jitħuda isek xbara. Għajdu jagħmellek vista tajba u tinsiex iċ-ċertifikat. Kollox sew, issa ejja mowra se titlef il-private. X'inhi di l-aġla kollha, Ħalli mowra! Aj ma x'waħda di. Telqu fl-aħħar, kemm hawn dwejjaq f'din id-dar u kemm qed inħoss taqlib bħalissa, tafu x'qed inħoss? Qed jitlali minn hawn u jaqaf li hawn, jinżilli minn hawn u jaqaf li hawn imbagħad kollox iduraw fin-nofs. Ejja ja ħasra tot, fejn qajt? Ġib! Għaddi tot, għaddi!
u konta tistenna l-ħattijħor? Mux affarijiet tiegħek int. Bil-mod hej kelma tlek ta' blani. Mux vera, se toqgħod tiġib ħafna mistoqsijiet żejda. Skużani ta' imma ma konx naf li kont mitluqa fuq is-sufan. Wara kollox biex xieħta li kont mitluqa fija, ma sajx l-induna bik. Mur absor għalik, hej. Ara, jekk tajli fejn Susan ma niskomodakx aktar. Ara hi, Susan mux hawn qiegħda għaliex ħarġet mal-mama. Jiena id-drappijiet ħallihom la hemmhekk, issa inti fittex itlaq il-barra, ejja mo! Nisma, id-drappijiet ħallihom kaw kemm trid. Imma s-Sinjorina Susan għandi żewġ risposti. Waħda minn għand Mrs. Baldacchino u l-oħra minn għand Patri Pawl. Iva, all right. Imma biex tgħid li r-risposti m'hemmx għalfejn tpoġġi u toqgħod tinħakmi għajta. Issa r-risposti għajdhom lili u x'in tiġi Susan ngħidhom la jien. U le, toqgħod tiskomoda ruħek. Issa nerġa' ngħaddi. Taħseb li ddum? Issa jiena naf, la ħarġet naħseb li ddum, mela jinqod issa tan-nies. Insomma, minix maġġel daqshekk. Ħalod nistenni ftit hawn. Issa jekk sa kwarta ma tiġix imbagħad immur. Ummi kemm tħobb ħakkek inċ waħda din, uff ara l-oħra, issa ġittilha, din minn batalija. U inti minn għalik issa toqgħod tistenna lill-oħ tiegħu bidejk imdawra miegħi, bela mhux hekk, ejja barra, u jekk tistenna lill-oħ tistennija fuq it-tarġa. Ma jirsib tiġi kell biex noqgħod fuq it-tarġa. Il-klieb joqgħdu fuq it-tarġa minn għall-bnedmi. Inti x'ġej tagħmel hawn ħin? Ġej biex nara, komma fitnix namlu, xi qaddija. Ommok ma tafx li bħal ommi, il-ħin kollu jiġru barra. Ommi mhux hawn qiegħda x'maret il-coffee morning tal-għodu, jiena m'għandi bżonn xejn, issaqbad umur lura għand ommok, ejja mur. Miss, ftit tarta l-ilma jekk jogħġbok. X'jafek joħduk, għal-għawer fajtu l-tar, għax ma morx tagħmel fil-latrina tal-pjazza x'kull waqta. Isma', jekk inti xi wieħed minn dawk li kull fejn tmur il-ħin kollu toqgħod qattru, ibda ġorbot mi aktar. Mister. U lej ħassa ma fimtunix. Jien kull ma staqsejta tazza ilma li hu kelli toilet naf nistaqsik tibżax. Ġessi, dalla rustija. Ommi maġ biżala ħares la rustijaj. Ej, balla ħares. Ta' forsi xettajtek, kuxin, għax għandek xi ieħor. Ara kieku m'għandek xi. U mawx din it-tifla ngħidlek x'għandi u m'għandix ta'. U inti mhux tiġa qedlek ħi, mur lura għand ommok ejja. Ħanu għattit miħalġe. Ommi ma kemm tħobbu tbabsu kemm inti taqisek ommok ruħi. Ara vera tfajla ignoranta ta' li hu taf tmur man-nies li li kont offri li tazzate. U dik it-tifla fiex kulluminata. Wara kollox, din ġid biex tgħinkom ta'. Skużi ta', l-ewwel nett lil din it-tifla ħadd ma batalija. U t-tieni nett int għandek wiċċek qiegħed aktar mill-latba tal-qorti ta'. Jekk m'intix se titlaq il-barra, sentik daqqa u nifqalek l-asfur. L-asfur ta' sidru ta' xi ħsibtu. U jekk ma titlaqx ma naħsibhomx, inċempel l-asa tal-pulizija u ngħidilhom li tajtni fastidju ta'. Għandek għaspur mister, u juli. Għallik mill safar qalbi li għandi bħalissa ma jisafrux. Ismajn, kemm minn zbukkata ta' int, jien kull ma tlaqtek ftit biex noqgħod il-gu bil-mozza kemm tiġi Susan. U ejja ġessi qalbi. Nifaħ ta' kemm tħobb mess int mhux Martin misa semmieta ommok imma ċekku babas. X'qalli? Għalli biex nitlaq il-barra. Kemm għandek ħalq kbiri. Rajtu biex joqgħod waħdu mija ja marraqlu, imma leta din it-tifla toqgħod hawn sakemm ngħidilha jien. U lilek diġà għedlek mor bil-kwiet. Kollu s-sewla ma ħaġ grazzja miegħi. Jaqgħu int ma jogħġbok xejn. Għall-informazzjoni tiegħek kollox jogħġobni, imma mhux kollox ta' għax il-pakkett inħobb nażlu jien. Esset narfek lilek. Int mhux oħt Lola. Iva, lela uħti. Mela isma' sinjorina, nisper li l-ġenituri tiegħek mhu mistrambi daqs ta' Lola għax li l-bintom laqqas sekonda waħda ma jħalluha. Ma jħallux waħeda, għax il-ġuventur tal-lum kollha magħha f'ħaġa waħda. Mela bħal dan. Għalkemm jien ma nafxini. Imma jena nafta, se tibqaw int donna coach. Ejja, itla. Banna! Ommi max waħda tintelaq sa fl-aħħar. Odet, hi, ma tistax toqgħod hawnhekk, għax qed nistenna ħabiba tiegħi jiġġib li xi affarijiet u jekk ikella ssibek hawn. X'waħda din ġieb, oħroġ minn dan il-bib, u mbagħad turid Lawra, oħroġ minn xnur mur lura tommok. Ejja tabban! Għaddi dot għaddi!
Kif aħna Jessie? Oh, dot. La battalik minix tajba zguru. Iva x'għandek qalbi x'għandek hi? Oh, jinnaf x'għandi. Għandi ġismi kollu qed jaħraqni bħalissa. Naħseb għandi l-ħruq ta' Sant'Antinin. X'inhu Jess? Ħruq, ħruq kbir ta' għandi bħalissa kollox ibaqbaq dot. Jess, x'intagħmel hemm x'għalfejn tinżata? Mhux xorta rrid ninza dot biex tiċċekkjani issa u imbagħtu. Li trid tagħmel dot hi. Mela Jess, Min wara ġej ix-xogħol. Jess, ħanoħodlok l-pressjoni, ħanaraw l-pressjoni kif inhi. Nafsu dot. Jess. Kif inhi l-pressjoni dot? M'hemmx problemi Jess, il-pressjoni tajba qalbi. Jiena ngħid dot li l-inkwiet qiegħed fejn ma jidirx jiena għalhekk battalikux. Inti eżempju għalhekk għandi xi ħaġa f'ħalqi. Naraw jekk għandek xi ħaġa f'ħalqek mela Jess ukoll mela iftaħ li ħalqek u ħroġ il-sienek Jess. Twil il-sienek għalla jbirku Jess. Tilabu l-ġila. Xej Jess, m'hemmx problemi. Imma jiena nibqa' ngħid li l-inkwiet qiegħed x'imkien moħbi fejn ma jidirx. Taħseb Jess. Inti temperatura għandek dot. Mela taħseb għandek id-deli U jien naf x'għandi bħalissa ħruq għandi żgur, it-temperatura għandek. Għandi wkoll. Melejja uża imma fejn ngħidlek jien. Nużaw it-temperatura mela Jess ħalli nkunu ċerti li hemm xejn tajjeb. Mela, iftaħ ħalqek wamla taħt il-sienek Jess. Brava. Dot. Aj. Imma jiena meta kont baby il-mama ġuża mhux hawn kienet tagħmilili ma x'imkien ieħor. Iva Jess, imma issa ma dekx baby, issa kbir, taħt il-sienek trid qiegħda. Żommek u brava, tajjeb? Jiena ħalli ċekkjalek naqas sidrek Jess ħalli naraw jekk hemm xi problemi f'sidrek ukoll Jess ħalli nkunu ċerti ta' Mela nifsil ġewwa Jess u ħar il-barra. Nifsil ġewwa Jess u ħar il-barra. Brava Jess. Kif għatlet Jess? M'hemmx problemi. Il-temperaturi iva nċekkjajilek Jess, ma m'hemmx problemi ta' Ullalla! Għadaw xaffariet huma Jess. Ma la pressjoni tajba. Sidrek m'hemm xejn, u mbagħad it-temperatura esplodiet ħasra. Daw affarijiet ta' barra minn hawn Jess. Ħallek minn affarijiet ta' barra minn hawn. Inti trid tispjegali ta' għax inti d-dot. Isma' Jess, għalissa jkun maħċi xemxata, anti jux. Xemxata? Xemxata f'da żminijiet? Ħaġa oħra Jess. Inti għalissa jkun tħassel bil-misħun? U mela bl-ilma kiesaħ, mela ċensumula xej waħlu l-gejzer fix-xaf. Mela dik ikollha Jess. Jiena nissuġġerilek li minnhom il tibda tħassel bl-ilma kiesaħ għax għandek ġismek qed ibaqbaq. Tajba wkoll di, mela se neħles mill-ħruq u se niddabbaġ majra. U għajma dot ħallina trid, isma' jiena battalik biex tinvistani waħda sura ta' nies ta' mhux tnejnek kolesti fil-kasajd li ta' għax immonanti tabib tal-pjazza u jarani ju. Imma mi qallek li ma rridx nara Jess qalbi. Imma inti ħawwatni hux. Ħawwattek. Biex ħawwattek. U mhux vera qas il-ħadd li ma bdejx biex tinża Jess x'affarijiet daw. U dana neħħejt l-ewwel biċċa biss murġibni neħħejt kollox. Aj ma ħallina dot. Isma' Għajdli Jess. jina kont namlek
iktar cool U coolin Jess cool. u iktar matur Matur Jess, ta' matur. u iktar tħobb ukoll. Inħobb Jess, inħobb. Kull waħda dot min jaf kemm il-tfajla sabiħa tiġik il-klinik Iva u Jess. jkollok tarala kull rokna ta' ġisimha, Min jaf kemm ikollha saqajja sbieħ, U anki jinta għandi saqajja sbieħ dot, jinkollox sabiħa għandi ta' kull ma trid tara nuriki. M'għandix dubju Jess, ara, iftaħ li saqaj. Aw, riknajt. Iftaħ li dek Jess. Kif tħawwaċ waħda din? Iftaħ idejk Jess. Jess, zommum dritti brava. Kemm għandek idejk ħorroġ dot. Mela Jess, zommum li dritti jek, ħana ħaġa. Dot, Aw Jess, dot. għajdi Jess. Ta' min qed jirtot? Int jew jien? Naħseb it-nej Jess. Dot zomni ta' dot zomni għax ħanaqa. Finaw zomni dot tiċċala nara ya ħasra. Jess, inti weħed nadina u għajt. Iva hemm il-kent fil-bitħa dot. Dot zomni ħasra x'ħanotor, ta' Jess, u minn ta' Ara dot hi, ħoġġi bil-qiegħda. U lek il-ġlek ħanferra lek drink ta' xi għandi bżonn wieħed. Jess, ikolli ngħid ma taraċlilek il-pressjoni u tellejt għalil illum. Ara, jiena ħaniħu whisky, inti xi trid? Ara Jess, jina daqxejn lumminata x meta nkun fuq xogħol ma nħux xorb il-qiqin. Luminata m'għandniex, ħanagħmellek naqa' minn dan isfar. Tajjeb ukoll Jess. Kemm inti mqarba Jess ħasra x'għamilt li. Kemm inti Ejja mqarba. dot, ħanċek xkuhom fl-imkien. Pa, mhux is-saħih, kien ħażin, eġa mur lura l-ħanut. X'qed ix-xogħol? Pa, jerġa' mur lura, isma' minni. Pa, x'ġralek, pa, minn hemm. Jess, sa kull ma tajtiħek missierek għaj. Kull meta jkun naqaħebi dot, ejjejni waħda ħalli nqajmuh. Nejnek biex għajmu ma tridu jiftoqni ħasra Jess. U mela ħallu ħaw mal-art. Ara dot, aqbad il-bagalja u ejja invistani fil-kamra tiegħek. Jess, mhux aħjar nivvistar missierek. Investalija x'in għandi l-ħluq. Jess, għaddi kemm invistajtek jaħasna xi trid nivvistarek aktar. Imma dak ma dortlix kullimkien u trid tagħmel ċertifikat. Iva, għad-ċertifikat dan kollu Jess. Fer kemm trid? Jumejn 3 ijiem ġimgħa 15 kemm trid nagħmellek Jess. Ix waħda din dak kif tħawwat ukoll. U għax Jess, baqa li mun nara aktar pazjent qalbi. Kollox sew mela mill-ċertifikat. Mela, ejja nikkalmaw naqa' Jess. Tajjeb. Allura inti x'taħdem issa Jessi? Jiena segretarja dot. Segretarja. U x'inhu xogħolok eżatt allura Jess? Nittajpja b'suba wieħed għax hekk kallimni u nittempralu l-lapes. U tittempra l-lapis. Ikolli ngħid Jess li mallem tiegħek huwa fortunat li għandu tfajla bħalek taħdem miegħu, Ek jgħidli dot u jgħidli wkoll li min se jieħdok se jkun aktar fortunat minni. Isma' Jess għax qed naħseb naqa'. Allura issa li ħanagħmellek iċ-ċertifikat ħokkun hawnhekk bis-sik, tajjeb? Illi mallem, min ħajittajpjalu u jittempralu l-lapis, Ara dot li mallem tiegħi huwa tip ta' bniedem li ma jħobbx min ibabaslu miegħu. Allura għat-typing isib lil min imma biex jittempralu l-lapes jistenna lili. Jistenna lilek, mela nagħmluhom 3 ijiem Jess ħalli ma ħallux jistenna. U iva millu 3 ijiem, ek jew hekk kull filgħodu dejjem nidħol kwarta tard għax noqgħod impajla ma tal-gabbana u qatt ma jgħidli xejn miskin. Għandek iċ-ċertifikat Jess qalbi. Grazzi dot. Dot, Għajdi Jess. allura jekk nibqa' kif jienek nagħli u nbaqbaq bil-ħruq. X'nagħmel għaj? Ara Jess, jiena nissuġġerilek li jekk tibqa' kost li jekk ħoss tiġi sal-klinika tiegħi u hemmhekk inkun nista' nagħmellek vista ġenerali mingħajr ma jtellifna ħadd. Tajjeb, inkun weħidna. Inkun weħidna Jess. Għandek stretcher. U jekk ikun hemm bżonn nużaw l-istreċer ukoll tajjeb. Tajjeb.
Għamilli. Buongiorno, signora Mula. Buongiorno, Susanna. Da xieġralu? Dak għax kienna aħebitan xteħet mal-art. Dot, Għajdu, Jess. xandinti kajt ta' ċertifikat. Taf li jina ma nkunx xebit flus, Jessi. Obbligata mela, tibżax ta' empatti u lek moti ieħor jien. Isma, signora Mula, jħaj kolli ħallikom għax baqa li ħafna x'namel. Ħalwas lek tal-bib, Dot. Dot, Għajdu, Jess. insejt xi ħaġa waraj. X'insejt, Jess? Il-bagalja. Il-bagalja. Buongiorno. Buongiorno. Bye, Dot. Bye, have a nice day. Ay, ma xwaqt tikem waħed. Tista tgħidli kemm ilu mixħud mal-art missierek? Ara l-oħra, mela jina laqqas biskont naf xinu jiġri x'kinkinaw it-tabib, tant intlift li kont qed inħossni isni fil-ġenna tal-art. Proset għalik, Jess. Mel inti kont fil-ġenna u missirjaw mixħut fl-art isul ħanzi. U ma jixraqnux aħjar minn hekk, ara jisu ħanżir l-estan qatla. X'mistħija kemm sejjer fejn tabib? U le maħi, toqgħod tistħi xejn. It-tabib żgur mhux se jgħid bina. Għax jekk Jessi kienet fil-ġenna, ma naħsibx li t-tabib kien qiegħed fl-infern jien mhux hekk. Xi trid tgħid biha dejjem bħalek, Se tipprova taqbad miegħi inti qiegħda lodu jekk jisħaq. Tawa ta' intom, moħħkom biex tiġġieldu? Ejja ħanippruvaw nqajmuh il-tas-sakranazz. Isma' maħi, dijaq taħħa ta' li l-ħin kollu toqgħod tajjar lill-missieri miskin, għax missieri lilek iħobbok ħafna. Dak x'kien jidħol mill-bib ta' barra, l-ewwel li jistaqsi għalik miskin, naħseb ikun irid ibusek waħda kbira u jpatti tal-li ma ħallejtux bil-lejl. X'ma ħallejtu x'ma? Ejja naqtaw il-paroli u nerġgħu nippruvaw nerfawh. Ara, is-sint tmissux għax tkissirlu xi xejn, is-sint aqbadlu fuq u jien aqbadlu isfel. Fil-mod! Aj ma kemm mutqilx waħda di. Ara Jess, dawk id-drabbiet minn ġabu. Ġabhom lok Martin, boqqa brodu sul minn hemm, kellu żewġ risposti għalik ta' imma lili ma rridx jgħidhom li affarijiet oħra rid jagħmel Martin. U toqgħodx tikkonfondi. Issa nċeppel il-Mrs. Baldacchino u M'għandekx għalfejn ta' għax qal illi se jkun barra jagħmel xi qadi u kif għandu jkun hemm għandu jerġa' jgħaddi. Ma naħseb daw ta' falxix biex nużhom għall-kompetizzjoni. Inti tinkwita xejn, issa ħid waħda s-sajs tiegħi u nixtriha jien. Isma' skużi tajjeb mhux biex nindaħal, imma demmi ma jtinix. Meta dik qaltlek li se titlib sal-kompetizzjoni, ikun ifisser li se tilbisha xi modella. U daw il-modelli x'għandhom li m'għandix jien. Inti minn daqsik minn kollox għandek, God bless, imma x'differenza minn tiegħek għal tal-modella? Waj ma kemm inti kisħab inti, ejja Susan, ħanerġgħu nippruvaw nqajmuh. Ejja ħanatu skos. Għaddi! Kim miftuħ b'ID ħeljen, smajt il-liċenza ħassa ħażin u b'ID hawnhekk mill-ewwel. Imma naħassa ħażin jew tas-soltu. Mhux ħassu ħażin, reġa' żambara kif jaf jagħmel, laqqas ħaq minn raħad dej fit-triq. Aj ma żeża, kemm se tgħid bina issa jagħid mejmuna li. Jaħas raġuża, ċensu tiegħek raġel twajjeb u dan jinnaf aktar minn ħadd ieħor. Intom se toqgħodu hemm tissemgħu, arġu pruvaw arfaw. Ejja Jess, nagħmlu Ejja. kuraġġ. Ara qbadlu jdejk. Huwa tiskos, wieħed, tnejn, tlieta. Daħħal idejk hawn, wieħed, tnejn, tlieta. Ejja, baħi. Ara kemm taf skola patripaw, ma moħħdak ma tleħħaqx ta'. Għandek żball ġuż, għandek żball. X'għandi żball, ħanajdlek jien x'għandi żball. Dak mhux għandek biss ta' jiġiher. Dak imur eran ħafna patrijiet differenti biex ħadd ma jkun jaf kollox dwaru. Ġuża, is-sagrament tal-qrar huwa sagrament importanti għalija u jien ngħidlek dak li naf jien. Veru l-liċenzju tiegħek ħobb il-qatra, però kif ġet ngħidlek, raġel twajjeb. Ma nafx jien,
Meta ma jkunx miegħi, ma nafx li jkun qed jagħmel. Tafx naf ngħid Patri Pawl. Lili, m'għadux ifittixni? Mhux bil-fors ma jfittxekx. Mela inti lill-missieri trid toqgħodlu dritta isek statwa. Lill-missieri biex forsi tħarku trid tixxengillu naqra miskin. Forsi il-biċċa għandek xi naqra tortinti ġuża. Għalfejn għandi kif. Ma dex torqod miegħux ġuż. Ivet, alla bussor il-ranġa ħajqom minn hemm. Le, Ħassan, mhux waqalli, mhux waqalli. Le, mhux għalek. Mela int allura goskuża. Ara l-affarijiet tiegħi ħallihom hawn ġew mhux tmur ixxejjerhom barra, fim? Ja Xadina. Ma, inti li letta jem Xadina? Għal dak il-każ, Xadina inta! Nista' nkellmek lilek ħajitlaq Patri Pawl. U int Patri Pawl, nistiednek għat-talejl miegħu ta' ħatara saqaħ kemm jannu, kitarra jkun jonqoshom. Ħaġa żgħira ġuża, ħaġa żgħira. Sewa qed jgħidlek tama Patri Pawl. Naqra ta' friskatur bl-ilma u ftit misħun ta' jmorru fin-nofs. Mbagħad fuq kollox, mhux kulħadd għandu x'imkien jintin. Hija ħassru li di, mhux aħjar nagħmlu xi ħaġa l-ġid. Jimporta li profantella fuq waħdita, għax hekk ninfetaq jien inkun inftaqt. Huwa apparti riħat intem Patri Pawl, ir-raġel tiegħi vera żin. Li kieku ma kienx ħażin kien se jagħmel ombru jaħdem watchman ma jagħmel xejn, daħbishom ħadmuh fil-konkos. Fil-konkos? Mela missieri tal-konkos miskin, huwa l-wiċċek kemm ma taħmlux. Iwa jaħassra li di. Mhux aħjar nagħmlu xi ħaġa l-ġid. Isma' Patri Pawl, jekk għandek xi ħaġa ġid mhux aħjar taqbad taqlaħam fuq l-istonku tiegħek forsi neħilsu. Kollu sew. Ara, Susan, inti idħol saċċina, ġi friskatur bil-makisa u biċċa ġo fih. James, dan iżda missierek. Kemm inħobb Patri Pawl. Għadħu gost nezzawta, minnawa tinxommara tal-imbidja. If, xwaħda di xintru dal-kalzetti, ta' kemm ilek ma taħsilhomlu. Ara, ġuża, issa taf x'nagħmlu? Għajti Patri Pawl. Inqajmuh. X'in għajmu? Ara tajjeb, mhux il-ċensu tiegħek inqajmuh, intellaw fuq fis-sodda u tagħmillu ftit kafè. Tajjeb, mhux kien jista' jqru ġif tiegħu. Jibgħatu sandi l-uffiċċju ħankellmu raġel ma' raġel. Tajjeb ta' x'minni ma jismax u kif tkun qed tkellmu raġel b'raġel. Fakru biex jiddajtini paga kollha ta'? Kollu sew, ħalli fejdi. Ejja intejni. Kif Vincenzo Sponza? Ħallih miskin. Ejja paħi ejn ruħek. Chance! Se terġa' titgħammet għat-tieni darba, Chance! Ħadħoss teċtixa? Ma! Is-sinti jerfa' il-Patri Pawl u aħna nerfgħu il-missieri. Ejja paħi qum minn hemm. Ejja paħi taqlaq. Ejja ejn ruħek ma' kemm inżqien. qalbi, xi tħabbat left right and center. Susan, isma'. Da kemm il-nejħ ma nara kal-lezzjoni tal-korajt. U bħalissa ninsab imħabta ħafna fader. Għax apparti il-ħjata li għandi ta' Mrs. Baldacchino, għandi ħafna iktar senjuri xinħit. Ija, ma da kollu billi doħroġ naqra, ma sekkum għat id-dinja. Jew bekk s-serħ fil-mendi. U taf xi jgħidu, id-dawl artifiċjali ma għamilx tajja pal-lajnejn. Għandek raġun fader. U bħalissa jnejja ta' stewet jħarquni. Nimbissa twabbet li nidħol kompetizzjoni. U dik tkidni wis. Ma di l-kompetizzjoni bil-fors tidħol għalija? U le, mhux bil-fors. Imma tafin, jekk nieħu l-ewwel, apparti l-prestiġju, inkun nista' niċċarġja aktar minn dawk in-nies li jiġu jħitu għandi. Ma naqbilx miegħek hawn. Ma fimtinix fader.
Iġifieri jkunu jistgħu jiġu jħitu għandi, nies aktar sinjuri, u nżommilhom aktar flus. Jien qed nimxi fadel, min m'għandux jgħix ma' min għandu. Ma naqbilx miegħek, però dik fuq il-kuxjenza tiegħek. Iftakart ngħidlek xi ħaġa oħra. Ħanamel ġita l-Pariġi. Tassew! Iwa ta' xi ġimma kollox mhux fil-ħajjar. Kombinazzjoni, waħda mill-kreazzjoni tiegħi jekk semmejta minn Pariġi għalik. Mela kemm il-waħda beħsibek iddaħħal? U beħsibni ndaħħal tlieta. Waħda semmejta minn Pariġi għalik. L-oħra semmejta ġojjelli mit-Torri ta' Londra u l-oħra semmejta minn Russja bil-Fjuri. Ismijiet vera sublimi. U nassigurak li jekk l-isem u l-kreazzjoni jkunu identiċi, m'għandekx ma tawx l-ewwel. Però s-saħħa narak niftakarhom f'naqra. Mir-Russja ġolġojelli, mill-Londra ġewwa għalik u Pariġi bil-Fjuri. Proset, tassew għandek memorja eccellenti fadel. Grazzi Pinti, don mi bawt mill-li mallem dak. Ikollok kun taf li jenna fl-ismijiet u l-kunjomijiet ta' daw kollha li jiexu dal-raħal. Li jidħol ġol moħħi ma jerġax joħroġ. Allura, lanqas dak li ngħidlek fl-aħħar tax-xahar ma jerġa' joħroġ. Le, nassigurak dak li nsih mill-ewwel. Nemnek, bla dubju fadel. Binti, ħajkolli mmur fadel li affarijiet oħra bil-knisja x'nagħmel. Però nispera nagħmel tal-lezzjonijiet tal-kol, tafx? Nagħmel mezzu niġi, promis fadel, birki. Kun imbirka, binti, kun imbirka. Edin sew f'din id-dar, min ġej u min sejjer, anti tajt xej, minn hemm barra edukatu baqa' jistenna. Men int ġejt, imnala ġejt niftaħ jiena ta' u mhux ommi, għax dimonju kienet issir x'intara l-wikxek, taf kif huma ommi u ommok, ma jaqbdlux. Ġibtom lok ġesta, imma fatlek mux ħażin ta' U tibżax għal-flus nirranġaw ta' imma dejt jien, ta' ma stajx murti xijomint, gostek flok qabbat lili. Le, jien ma nistax, għax jiena bħalissa qiegħda bit-ċertifikat tas-sik. U ma tafx intux, ġejju sejjer it-tabib, laqqas iridu jarani dejjem bl-istess underwear, jgħid dixini u kemm ma tħobbx tvarja. Tiftaħom ġes, għara joġbuk. Lol, hi kemmi ħelwa, di pareċ il-ħamra li għandi. Xi ġmir ja ħasra, orodi kemm tleq ja ħasra. Di ħawerċu bija lit-tabib, ma x'fatar. Lol. Imma da ma jidirlekx li żgħira lija. Dak jitwessa ġes. U jitwessa jrid tibżaħ titqalbi minn koxxa waħda se jidħolli. Insomma hi żewġ kelmiet u mill-ewwel fimtni. Mela ħna ħbibta xej ġes. Isma, veru li naqdik tax. Għax bħalissa tax kemm jien imħabta. Issa li risqa l-kompetizzjoni ta' tjata. Qed nipprova noħroġ b'idea oriġinali biex ikolli ċans najjeb biex nirbaħ. Oj, oħroġ minn hemm ejja, għax dik il-kamra toħti ejja. Ejja, oħroġ. Out of bounds għalik hemm ejja, barra. U wara ma terġax tidħol, fimt? Ismani lol, jiena nixtieq ngħinek ta' u mpattilek ta' dan il-pjaċir li għamilt li meta xtrajt li dawn, imma ma nistax hux. Imma veru tixtieq tgħinni. Ara l-oħra kemm ħelwa, mhux diġà għedlek li nixtieq, imma ma nistax hux. Allura ngħid jien la toħdih għall-kompetizzjoni. Int ma tistax ittini ftit idejat minn tagħha. X'inhu? L-idea toħti, mela int qed tiġġennen. Mela trid li tisma' l-mama u bid-daqqa ta' polnittini toħroġ li t-tunsilni mill-barra. Diġà għedlek, nixtieq ngħinek, imma ma nistax hux. Jaċċax tisimak. U mhux inti ħatoqgħod iġġanni nagħmel dak li ma rridx. Jiena ħita bil-pjaċiri ma nħobbx nagħmilhom, all right? Kollox sew, kelma kull matlek.
Kieku kont naddilu kelma lit-tabib. it-tabib? it-tabib li naf jien? Tabib, kont intik palata miegħu kif naf jien. Isma l-olħi, kemm ħatoqgħod ġibhom bi kbar, rajt? Jiena metlekx illi ma nistaxux, qedlek illi ma nistaxux. U iva, Murara, oħti brava ħafna fl-iskola, ikolla kienet ġabitom il-GCEs għalla jbirek, u żgur li toħroġ bi tliet idejat ġodda. U mela allura jiena l-idejat bonswa. U jindaqsek podina tibżax. Allura kif tenħawdu għadin, ngħid? Ara, intħur ritratti tal-ideja. Imbagħad jien neqlibu għal-gosti tiegħi. Daqsek biss kull marrit nagħmel. U mela ħalli fidi, jien ma rridx naqla lek inkwiet. U jekk ma taqla li xinkwita ħjarax bizzejet għandin, u mbagħad ma minn ħanibatom lok. Ara, biex ma jinduna ħadd, ibatom ma dak, Martin ta' trappijiet. Martin ċikku babas. Iwa minn tant irġiel li hawn f'Malta, minn tant ma ċikku. Insomma, u m'hemmx tagħmel. Nibatom lok miegħu mela. Mela jien ħanħallik ġis. Isma' ħallik milli tenħalli. Issa tinsiex tagħta dik li kelma mat-tabib. Intħalli fidi. Id-doni kollha li għandek kollha ngħidlu bihom. Għajtlu li jiena ħija kollox ninqala kif iqedni noqgħod. Saħħa ġies. Saħħa, jaħa wasli. Ħakraqa ħej. U ħallini minnek ċens! Mux ħallina minnek ġus! Eħfet nafżak! Jek ma t-tenix il-flus taħt minn ġobuk, indum sarna mħares lejk, fek? Tista tagħmel xoreja li tagħmilli grandissmu pjaċir. Missek tistħi u wara x'ħanajdlek bil-ħaq, illum għandu jiġi kelmek l-avukat. Jien ma rridx avukati! Jien rrid il-flus taħt li għalli! U dal-avukat? Xej jagħmel hawn ġewwa Daniel? Biex ibusek. Il-bib ta' naħseb illi ġie l-avukat. Għattar il-kurzita. L-avukat! Għal-minġi! Għalik? Jew għalik? Mhux affarik! Jesse, razan irsin missierek ħammur niftaħ. Ejja papa, irranġa naqaruħek u issa oqgħod good boy għax inkellek it-tabib jisma' li għandi papa noti, ma jkunx irid joħroġ miegħi. Se qabżu jiri, tafx? Good morning, Mrs. Giusamuni. Good morning, Sir Avukat. Good morning to you too, Chelsea. Kemm Sofia marra, Ew, xinu ġej, hej! Nispera li jdejja bizbiz li dan tafx, għax jien ma nħobbx! Ma toħx tinkwita ċezdek biex inkun polit. Nassigurak li biex bislek idejk biss u kollha mit-sagrifiċċju. Ismani Chelsea, ix-xorb mhux jgħid jagħmellek tajjeb u hemm bżonn li taqtaw barra għal kollox. Naqta avukat! Imbilli nieħu grok jew tnejn ma jfissirx illi jiena xi sakranat tafx! U jekk nagħmelek jaħassa veru li nkun qiegħed fid-dinja għal xejn u ma jdux ma jispiċċani kollox! Pa, int oqgħod kwiet u isma' biss. Jaqbillu joqgħod kwiet għax niġuni gran faq. Ara, isimawni sbiħ tiegħi, isimawni.
Ara ċens. Dan ix-xorb qed jagħmillek ħafna ħsara sabiħ. Qed jagħmillek ħsara lil saħħtek minn ġewwa u qed jagħmillek ħsara lil ġismek minn barra hux. U mhux hekk biss, u mela jiena m'għandix ingawdi u għall-batija kollha li batejt, issa żmien it-gawdija u. Mhux hekk, hekk ftit tgawdi badi qatt mid-dar. Ma tantx timmoffa tibżax. Mela hi isimgħuni x'jiena tfadal li ħafna x'nagħmel. U ma nistax nibqa' iżjed hawn hija tfadal li xi jsiru. ċens. Ara hi. L-aħjar ħaġa li nagħmlu is-soluzzjoni biex inti tieqaf tixrob hija li ma jkollux flus f'idejk. Allura ċens, millum il-qudiem il-paga tiegħek tibda taddija kollha lil ġuża mula. Imma jaħassra avukat! Jekk tagħmel li hekk veru li tġibni li qiegħed fid-dinja l xejn u ma jdux ma jispiċċali kollox! Aj mapa, inti skont il-mama ilu nispiċċalek kollox. Omma kaħjar tara taħħa ruħi! Għax kollox tikxfelajin! Kont se ngħidlek x'tikxif li? Ara, ejja nilħuq kompromess. Mela jiena nibda nixtri 3 tiflix kien imbit fil-ġimgħa lil ċensu. Tara ċensi ħassra kemm tħobbok ġuża. It-tlet tiflix kemm fil-ġimgħa. Jkun biżejjed biex taqta' l-eblieba tax-xorb li? 3! Wieħed ngħid 3! Wieħed ngħid 3! Għaxin qabes mit-tieqa, toni ma rizommu niżel waraj! Mela qed tiġġem! Mela jiena ser inxommhom 3 tiflix kien! Imma jiena nxommhom ta' u għalla ħares kellek ixxommhom għax kieku żgur li ma tixrobx. Ara, sur avukat, mela aħna miftemin. Inti se tibda ġġib il-paga kollha u jiena se nibda nixtri 3 tiflix kien imbit fil-ġimgħa lil ċensu. Tajjeb proset ġużki tajjeb. Inti taqbel ċensi. Le, tafx! Ma naqbilx! Ara issa biżejjed ta' u wieqfu tnejn li intom għax bajt nisma' ġlied f'din id-dar. Anka jiena ġbajt, the show is over. Ħallina minnek int! Stenna daqsxejn! Allura issa! Id-dejn illi għandi! Min sejjer ħalla suli! Dejn, x'dejn hu da? Ejja l-aħħar! Tajba din! Immurant Petru ngħidlu għamilli pintambit! Issa nħarsek għada! Ara ċens. Allura inti, il-min għandek tagħti, Blammet ma niftakax taf avukat! Imma bej wieħed u ieħor! Il-ħwienet kollha tal-imbit illi hemm fir-raħal u tal-irħula kollha illi jmissu mar-raħal tagħna. Mela inti supposta di b'2 liri u nofs fil-ġimgħa. Issa b'2 liri u nofs fil-ġimgħa tixtri 15 flix kun imbit fil-ġimgħa. Tiġi xtajli li inti tixrob iktar minn 15 flix kun imbit fil-ġimgħa. U lilek min qallek li nixrob imbejt biss min jisemek. Ara, ħamil li pjaċir. Ippakja ħwejġek u itlaq lil barra. Biex inkwiet kemm għandna ġen bħalissa f'din id-dar. Waj ma binti, mhux se nkun l-ewwel waħda li nkeċċi r-raġel il-barra u. Jien mhux għalhekk qed ninkwiet għax se tkeċċi lill-papa mid-dar. Għax is-sarraħal kollu se jisma' li għandna d-dejn, jisma' t-tabib u ma jkunx irid joħroġ miegħi. Ejja, sur avukat, għajt xi ħaġa forsi neħilsu u mmorru lejn. X'tibni ngħid ċens, x'tibni ngħid ċens. Ara hi. Għax jiena ma nistax nibqgħu, hemm bżonn li mmur inkompli d-dar. Ismani ċens, inti bejn wieħed u ieħor ta' biex eżatt. Il-min għandek għaw, kemm għandek tagħti, Kemm għandek tagħti? Bej wieħed u ieħor dejjem għandi nagħti 5 lira żgur. 5 lira? 5 lira, ġus! U minkejja li nixrob dan ix-xorb kollu, xorta waħda jkolli dwejja jien! U ejja paja ħasra, ħallik minn dawn id-dwejja. Dwejja għandin imma, miġnuna wara t-tabib u memx li jitħarriklu naqra. Ara ja ħasra pa, għandek mara sabiħa bħal mama, titpaxxa tħares leja aħseb wara tagħmel affarijiet oħra, Imbagħad wara kollox, anti għandek tfajla sabiħa bħali, ma tix tinsa li Susan ukoll, Jiena dwejja kbar għandi fil-tumma! Dwejja kbar għandi u dan kollu minħabba fik, tafx, ja biċċa ta' sange sogalir! Ma ħabbis biex tiġbed isek sponza! X'tiġbed ċens? Flusi! Flusek. Għala hi jisimgħuni għax ma nispiċċaw qatt. U jiena ma nistax nibqgħu iżjed, orrajt? Għal isma'ni ċens, l-aħjar ħaġa li nagħmlu hi li inti tiġi miegħi sal-uffiċċju, nirranġaw il-karti u d-dokumenti lill-kredituri tiegħek u nimxu minn hemm. Għax minn hawn mhux se naslu. Niġi tafx!
Biex naħras minn dik il-ħadba, jillest li janka neġi norqat miegħek. Lix motor qod ma bax laxjaten, m'għandix nambika u ma saqajja. Pa, bil-Malti pur għaltlek li m'għandix bżonnok biex tisħon. Għax għandha l-electric blanket. Naqtala l-wajar! Mur għal-ġaketta pa, Isa. Isma' Ġulski, tox tinkwita ta' tħallek xinkwetak. Issa l-paga ta' ċelsu tibda tkun għandi u naddija kollha lilek. Isma' sur avukat. Ara ismi ma ta' minnu xejn il-papata sa' kemm idummijak, għax mux edha nafdak. U le, Jess, ħasra, tox tinkwita sabiħa. Nassigurak li lanqas biss ħammissu, for your information, he's not my type. Baj, ba, qalbi. Ma nibberka binti. Ara fej timxi taħi, għax issib xi skol. Dor, wiċċek! Dejjem jara x'jagħmel biex javvelini jamarraqlu. Issa se taqgħod tibki inte, għax ma tajċ li int il-missieri ma taħmux pinġute, il-ħin kollu tajjat miegħu povru raġel. Ma, xieġralek hi? Għalfej edha tikfi? Mhux missierek dak il-brigant. Għax reġamel isse. Aj, ma xreġamel. Dana kien hawn l-avukat ftit ilu, u skoprejna li għandu d-dejn u billi jkop jixrob. Vera li se javvelina marraħal kollu, imma b'daqsek m'għandekx għalfejn toqgħod tibki int ta'. Għandek raġun tikfi maħi, għandek raġun. Il-missara toqgħod tikkonfondi xejn. Ħalli kollox fidej l-avukat. Dak jaf x'għandu jagħmel ta' ejja maħi ħadd istrih ftit għax tidher jiena. Aħjar ta' għax vera tinħossni għajjina. Ejja ħasra ġuża mula qed tħossa jiena. Mela mħatra ma, naħseb li lanqas inti sejra l-afternoon tea la tinsab jiena. Biżejjed ta' int, taf li minħabba fik dan il-kwit kollu ma missierek għax ittiħirri? Ejja maħi ta' tixka sejja tistrih. Rajta kemm vili, jien inti ħirrieħ, Mur maħi, mur striħ, striħint u nistriħu aħna. Naħseb ġiddot. Wrong number, ċiku babas. Susan hawn? Iva, edha, u għamil pjaċir tibdix it-teftef għax m'għandix għabtitek bħalissa. Isma' bilħaq, dawk li tajtni għaddejthom lill-Lola. Isma, lill-Lola tajtom mhux. Ma mhux tajtom li xi ħadd ieħor biżbal. U issa ma tarax mela aħna tfal. Waħda din Marti. Meta niftakar f'dik il-biċċa xogħol li għamilt tal-idejat ngħid aħjar ma għamilt ta' xejn. X'kien niftakar fiha ara taqbadni r-roda, ara kemm bidda dirtoti ħasra, ara ħoss. Il-Marelli, neġi dak daqsek? Kont se ngħidlek x'tagħmel li kieku kont it-tabib forsi ħasra. Isma', it-tabib minix ta' imma daqsu qed nażaminak ta'. Ara diġà għidlek m'hemmx konfidenzi fejda, fint? U wara x'se nafżar. Jekk tarani barra, ibqa' d-dej wara ma tkellimniex. Jien u int ma nafux il-xulxin. Ma nkellmekx. Qatt ma kon nistennija minn għandek di. X'ma kontx tistenna? Li tagħti l-idejiet toħtok lil ħaddieħor, missa tistħi. Oj, ma b'daqsek. Oħti brava ħafna ta' u malajr toħroġ bitlet idejat ġodda u għamilli diġa kella. Kieku kienet ignoranta, ma kontx intihom la lill-Lola. U dana kollu biex Lola tgħaddilek kelma mat-tabib. Issa jien mhux isbaħ mit-tabib. Bil-mod, hej, ara saqlek tax m'għandix aptitek. U ejja Jessie, bewsa waħda qabel ma mur. Mela li jasibni qed narmih, il-bews jew. Waħda biss ġisem. Jekk trid bewsa, trid taħdem għalija Marti. Mela jala. Ara, ersaq leh Marti. Ejjala, ersaq. Keċlif, ejjala. Ersaq. X'jagħmel jieħdu? Inti tkun ngħid. Għal kif siltni. Anzi, il-maċħitlek u mhux misħun għax aktar kemm kienet ittextex il-linfaq. Għala kif ħaslitni. Kemmi fuq ruħawx. Eżatt kif inħobbhom jien. Ara Martin, xabekla. Hemm xi ġralek kif inti mxarra basra. Għax kif inħares lejki xoqla raqalija. Ejja, xabekla allura, Għax kelli xi xogħol hawnhekk waqt ma din qasaw forsi għandek bżonn xi ħaġa. Il-bambin batek, Martin. Ara,
Għandi din il-bicċa drab. Għati għal il-Mrs. Baldacchino. Għajdira li għandi bżon 3 metri minna. Għajdira li bi 3 metri għandi l-inqeda tajjeb għal-kompetizjoni. Kollos sew su, li l-ek naqdik mill-koxxa. Isma, meta ħammur iddu drinki nawin. Mur Martin li ma najdlekx. Il-ġurnata tajba. U ejja. Għedin sewaw, din moħħa biex twassal u jien moħħi biex inġarra. Ejja, kif ħaħan kellem id-dot, ejja! Dot! Dot! Qed nerġa' nħossu, ta'! Ġiġifieri x'qed inħoss, mhux il-ħruq li kelli l-ewwel. Dot, ejja saddaru nvista niftit, tajt. Le, ma rridx noħroġ barra jien għax inkella nibret inhu ġejja. Ejja, ħanibqa' mbaqbaq. Dot, id-dom x'tax urġenti. Jekk kun se ddum tieni ċempilla, ta'. Il-missa ġej, kollox sew, naraku mela. Baj qalbi. Ma narax issija il-moment li jkunaw. Danza ġejja wara sejra, intasib għal-mar samxer, il-kaptan bil-pipa bħalmu, jittarreġ il-baffirat. Fl-aħħar jilawet fl-imkien, fl-aħħar ħles minn dik il-ħadba l-għandi ta' ġewza mawla, inbis tifimni lili, ta' żgur li inbis tifimni lili. Lila għad ma t-merejni, da? Jina nħabbak lilek. ġetem, ti għama, ix li bedix, binċanċum. Fajin lilek ħabbej, qalbi lilek zambej, għafollijetan batej. Fajin lilek irri, nibqa naħseb kull ħin, sakemm isejl il-ħin. Fajin lilek ħabbej, qalbi lilek zambej, għafollijetan batej. Kemmet il-xomra ħatan bit. Tajdla qalbi reġamila dak. Ġet! Xik kisser? Il-papa kisser dak il-vazun li ġabet il-mami mill-Awstralja. Isma' oħt, dak qiegħed f'sakra ma jara xart ta'. Imma għadha li ftit tal-kurzita. Kif qiegħed fis-sakra jekk dak suppost illi bħalissa mhux qed ikollu flus fil-but, Mela mar jiddejjer. Rajtu għex fih ċensu mula. Ara sewa jgħidu ta' ħanżir taqtalu dembu, ħanżir jibqa'. Isma' uħti ħanċempel l-avukat ta' ħanajdlu b'kollox. Iċċempel xejn u tindaħalx. Issa tiġi l-mami u ċempelin. Mela ma nċempel xejn, nux. Ħalli ħarta ħalli, dak id-dot tejja, saqlim. Hello, Dot. Jessie speaking. Min? Zez, taħdejna. Xitrit, Zez? Reġan stadlek. Kem jistat spis tijak tana darba fi xar jinstat? Issa jiex trid namillek. U mela ma nixiex niftaħu lek jien nitqazzez ta' għarissa u Susan u nibat lila ta' jepek. Mela le? Isma' hej, toqgħodx tajja ta' kemm insalvaġġajt. Iva l-daqsek, issa ntu għamlok lura 3 liri, huwa l-wiċċek f'ħajja talla reġan stadlek. X'in staddila di? Għax qalet li nstaddila t-toilet.
kien għaddej il-papa minn bdeja u għarċu biex jiftaħula. U tal-pjaċir ta' 3 liri, imma issa reġan staddila u tridhom lura. Lanqas biex jiftaħ toilet mu kapaċi dak ir-raġel. Mhux hekk, ara x'se tagħmel il-mami issa l-assir taf li qed jiftaħ id-dranaġġi tan-nies. Issa minn ġie, tad-dott kemm ħajt. Jiena sibt il-bib miftuħ ħajtieħel. Il-mama fejn maħi? Kombinazzjoni konna għadna kemm qegħdin insemmuk. Jara naqra ġiħlew, kontu għedin titkellmu fuq, Għax propjament konna qed nitkellmu fuq id-dranaġġi. Vera, kisħa. Sur avukat, nista' nkun naf fejn ħadtu lil papajt. Ġif sakra ma jara xart povru raġel. Għara mux l-uffiċċju fejn id-din jihdu. Imlejna l-karti u tfajtu l-barra. Imma dak qiegħed hemm fuq sakra ma jara xart ta' u diħel kisser anke l-vasu li ġabet il-mama mill-Awstralja. X'waħda din? U mhux hekk biss. Għadha kemm ġabet żeta taħdejna li trid 3 liri lura għax qalblu biex jiftħilha t-toilet u fetaħolha ħażin. Ija, xaru kaza. Mistħija, qabel xahar ieħor ma noħroġ fil-bib il-barra żgur. U jien tajt li qalbi nista' naqta' jisi bit-tabib. Immismani, Ġesi, il-mami fejni, jiġibtila l-paga tal-papa. U jixjib portani fejn l-mama tixtitlaq il-barra jentu tħallina bikwietna. Aremżu, ħammur sal-kċina, ħallini ħunaqa, għaxina brinkwietek ikolli bżon. Sur avukat, inti tiħunaqa. Ngħidlek il-verità, ħadd naqra qabel ġejt. Isma' jina naqra kafe, tajt ngħidlek. Kafe, nħobbu jaħraq u sħun jien. Ma da, xiex jafek ikun ngħid. X'biċċa ġrakli? Għara jien ma mitlek xejn, Ma! Mami! Mami! Iva xġara binti dal-ajja tkun, smajtek minn barra. Ġuża, mux jien, ma mitkella xejn. Lola ma, qablitili, ejja ma ħadd ismejja ħanaqralek. Illum il-ġurnata, in-nisa huma konxi ħafna ta' ħwejjiġhom u spiċċa dak iż-żmien li għamlu xi libsa biex isanżnuha fil-festa. Anke lin-nisa tal-ħaddiema narawhom fi ħwienet ewlenin tal-moda jixtru l-ilbisi għall-istaġuni kollha. Il-fashion shows li jsiru jkunu suċċessi kbar għax in-nisa kollha minn kull tip ta' soċjetà jattendu għalihom biħġarhom. Lola ħajjata ħabret l-ismijiet ta' 3 kreazzjonijiet tagħha. Waħda semmieta mir-Russja bil-Fjuri, l-oħra ġorjelli mit-Torri tal-Londra u l-oħra minn Pariġi għalik. Għalik? Min ġi għalik? Waspika li naħx biex nifhem. Daw kienu l-ismijiet tal-kreazzjonijiet tiegħi sur avukat. X'waħda din xaru każ. Imma żonna xejn Susan, ħaj. Allura jekk qed nifhem sewwa. Inti dawn il-kreazzjonijiet esponejthom ma' xi ħadd, le? Jimma patripaw biss u tkellimt fuqhom. Peċlu. Ara ħammur inċerpillu. X'inhu ma l-aħħar 3 numri ta' Patripa? 007. Hello, Patripaw? Ġuża mula jien. Isma' għandi bżonn nikkelmek urġenti. Tista' tgħaddi waħda saw? Urġenti ħafna, iva. Okej, se tiġi. Mela nistennik. Naraw, grazzi. Nista' konna tal-istorbi kollu xenuwa. X'inhu jiġri ġewwa dan? Mhux affarijiet inta x'ma bqajx riqek fejn konna għaddejjin minn ajrek. Mhux hekk ma jibnix. U dan is-segni gilu. X'inhu jagħmel? Jiena ċeski. Jiena ġibt il-paga tiegħek lill-Aziza Martek ġuża mula. Lil dik il-ħadba? Intom erġajtu qegħdin tiġġieldu. Mhux missierek, ħin kollu jivvinta u int binti ħerġit laqlej ix-xogħol għax qed iddejjaqni hawn ma' saqajja. Niefa, għaw tant nies li leqet tara żejda. Iva lilek. L-ewwel nies dik ir-riħa ta' fwieħa qed taqsam li moħħi. It-tieni dawk il-koxox barra jisek ġejn ta' Tarzan. U t-tielet
Jek tmur l-uffiċju mhux aħjar minn għawajt. Skużi ta', jina edha d-dar bħalissa x'edha biċ-ċertifikat tas-sik. Kieku mhux ħanoqgħod hawn nara l-ħelu iċċek il-ħin kollu tajjar lil missieri miskin. Biżejjed ta' wara kif tkellimni lili. Attenti ta' kif tkellmu għal il-ġużamula. Bilħa, oħt, inti għattila lil-mama dik il-biċċa xogħol. Mela jinkellimu. Isma, x'inhu jiġri l-ma nafx biħien? Isma' ħalli ngħidlek. Għax ma, your husband, ċensumula, qiegħed jiftaħ id-dranaġġi tan-nies. Bis-serjetà! Ejwa fadallex tagħmilli! Tiġix tgħidli li qed tiftaħ ta' xi ħadd mir-raħalu? Xi ħadd mir-raħal? Bib magħna! Għada kemm ċemplet żeża li fetaħula ftit ilu u tagħtu 3 liri u issa tridhom lura ta' wkoll. Ejwa minn tantista żeża! Balek x'taffelini! U lanqas tajt fetaħula tajjeb, għax tidhom lura ta' 3 liri għalek. Għax aqqasu kapaċi jiftaħ toilet? Mela biex ngħidlek, Ġus! Ta' żeża is-serpentina hija daqsxejn difettuża. U flok hekk! Qiegħda hekk! Kif pa? Flok hekk! Qiegħda hekk! U inti Mark baxxejta u ftaħtula! Tbaxxejt jien imma Ġus għax tagħti 3 liri għall-imbejt. Ara x'ħanajdlek? Mur ippakja ħwejġek u kixxi l-barra! Mela li l-esib tixaq għattusa. Ma, l-ewwel kelli ċappetta. Jiena dik li soltu nilbes kienet x'imkien ta' jaqgħu neħħejtieli jgħid. U jien naf moħħi ċappetta tiegħek għandi binti. U isma' law binti ħankellmek, isma' naqra law binti. Inti joqgħod attenta ta' għax ħaġġibna firsin in-nies. Jien, Għax dak it-tabib Alla jbierku f'kelma waħda ħaj. Ħaj! Mela jgħid li waħda minn qallek li hu ħaj ta' għax inta kemm inni nagħmel wedi ma' qaddifin biex forsi xi darba jitħarrek naqra imma ma jridx jaf ruħi. Tisma' użur avukat demonju għandin? Ġuża, ħasra ma kienx tifel, għax kif inħobbhom jien id-demonjati. Nippreżentalek il-brejbes. aħjar nidħol il-ġewwa jien. Għax ma rajt ngħidlek minnu brejbes. Mor, forsi ma narakx aktar. Paul, wiċċek! Ma, xi patri Pawl. Aw, Ġuża, ġara xi ħaġa? Skużani ta' Patri Pawl, se nabbuża minnek, imma it-tifla tiegħi Susan għafda terba' kelmiet miegħek. Inti mortejt il-Lola u Lola kitbithom fil-gazzetta. Ma kontx qed nistennija xi ħaġa bħal di minn għandek. X'inti tajt, Ġuża, jiena lija s-sigreti huma l-iktar ħaġa sagra santa. Anki għalija patri Pawl. Is-sigriti tiegħi noshom sakemm immut. Skużawni ħan idħol naqra fin-nofsien. Imma jiena hekk, Patri Pawli, fejn nara l-inkwiet inħobb nidħol u nejn, qed tifhimni. Ara, Patri Pawl, Susan ġiet tafda xi sigriti miegħek. U inti ta' beċluq li jint mor ċelitta ma' kulħadd, mhix sewwa li? Le, ta' naħliflek li le. Mela allura skużi ta' lil-Lola minn Marja jgħidilha. Jien l-lola ma nafx minn man qalilha, però mhux se ma tagħmlek biex niġi studenta tafux. Ma qabel ma titlaq irridu niċċarawha di, għax jien ma kontx qed nistennija xi ħaġa bħal di minn għandek. Ara, mhux vera, ta' tant kemm nirrispetta jien ħassal Susan li jistidinta tiġi ġejta miegħi. Aħjar minni ma nafx li ħadd ma jistidinni. Iskot, Ġuż, iskot odna kwieta hi. Patri Pawl, infakrek biex toqgħod attent dak kollu li tajt, għaliex kull ma tgħid jista' jintuża bħala xhieda kontrik fil-qorti. Imma jien ħassa qatt ma messar għal ħadd. Patri Pawl, jiena neħlef fil-ismiet tal-kreazzjonijiet tiegħi li lek biss ġejt għadhom. U jien jekk nerġa' ngħidlek, ma għadhom il-ħadd. U dan nestina ħilfu jien. Martin. Ma, tajt jista' jkun Martin. Da Martin minnu, Susan hi. Martin jaħdem mad-ditta li naħdem magħha jien. Ija ma Martin, għaw tant Martin minnu wiesa minnu l-qieta kifu. Ispeċifikana oħra x'minix nifhem. Martin faċilment jista' jkunu li għaddihom la lil-Lola għax liħelu ħireċ hawn dejjem iġib li drappijiet. Nifhem. Jiġifieri, apparti Patri Pawl, għandna suspettat ieħor issa, Qed tara dil-biċċa jien innoċenti. Imma assessor avukat, hemm xi mezzi kif inkunu nafek mhux dan Martin kien? Ara, Martin għandu jiġi hawn illum għax ħajġib li xi drappijiet.
Inti sur avukat kif ikun hawn tista' toqgħod tinvestiga ftit hu. Iwa Susan taħ, ma nistax iddum ħafna ħanini taħi. Għaliex illum irid imur il-qorti. Qabel irid imur il-qorti li tnaddi d-dar inbiddel għax ma jdaħluni xejn. Ara ħanċempen tini minuta. Hello Phyllis. Hi Phyllis, Susan jien. Isma, Martina dwerna li jista' jkun. Hija x'kellu jġib li xi drab. Tela. All right, Phyllis. All right, grazzi. Bye. Ma tuxer, tela, mela l-ura pikli jiġi żgur. Tajjeb. Mela allura la Martini għad fi triq, l-aħjar ħaġa li nagħmlu li aħna warbu nħallu Susan weħida mhix hekk. Iva, tajjeb. Imma noqogħdu x'imkien fil-viċin, ħalli nisimgħu x'inhu ma jgħidu. Kollox sew mela jien iġi magħkom ukoll. Iva, ejja. Warajk ġuża hi warajk. Martin. Ġibtlek id-drab, Susan. Proset kemmu sabiħ. Drab veru sabiħ. Ħalek. Grazzi tal-kompliment, Martin. Isma, għax ħallejt il-kitla fuq il-nar u nibza ma jmurx ifur lil-misħun. Ħammurna minna kafe. Inġiblek naqra? Ma jgħidlekx le, iswet u bla sokkor jek jogħġbok. Daqt miegħek, Martin. Qalba tajba wizdi, Susan. Imma ftit fidila, ek, bla ħażen. Mhux bħal oħtata, għax dik kif inħobbhom jien tal-life. Ara ċibku, ta' xorta betrawint. Martin jien, għax ġibt id-drab lil Susan. ħagġib tila drab. Kif int allura, Gustus, wara dik it-tixriba li tajtek? Jien xħinra lilek kollos sot għaw kollos sewrit najt. Sawa ħjar, jina ħamur ta' ġewwa ħalli nieħu kikra kafe, għastax kemm għandi taqlib bħalissa. Isma' ħankelmek kolonna kif mawħat. Għaltlek Lola! Tajjaċ! Il-gerżuma! Meta semmi dak li sema ġew, jew għajdu minn taħt l-insin, jew inkella tajdux. Għaltlek Lola, minn dawk ir-ritratti ma sa taraf xejn. Allora jien xi trid nagħmel għajt, u dijaq taħħa tali kull meta tersaq lejja l-ħin kollu toqgħod it-tef taħx tqabbidhomni. Insomma, għalt li fl-ismijiet tal-kreazzjonijiet ma setax taraf, il-bqija kollox geġwiġija. Ma konx taf li ma tafx tiġbdu. Kont se ngħidlek ma nafx tara ma tqabbidhomniex. Jien xi trid nagħmel, jekk xi nġbed ir-ritratti kien hemm idlam hemmhekk. Issa niprofa li xħim ma jkun hawn ħadd nerġa' niġbidhom, imma mhux ħan. Kont se ngħidlek terġa' tiġbed. Ma jmissix tisħin tagħmel ħaġa bħażin bħal dik il-laptop. Le, għax uġelni. Mhux jara id-diba int! Le, għax propjament Lola ġelni. Aj, ma saqajja, Għana bizzejiet nagħna, bizzejiet. U ħallu fidejja ħalli nindagajin. Jessie, allora din Lola kienet taf li dawk il-kreazzjonijiet kienu toħtok Susan, Iva, Ħarrika sur avukat. Ġuża hi ħanini, ma nistax inħarrika għax jiena minix pulizija avukat. Imma isimani naqra. Jiena dejjem nista' nikteb dikjarazzjoni. U fiha ngħid li l-kreazzjonijiet li dieru fil-gazzetta ta' din il-ġimgħa ma kienux ta' Lola, iżda kienu ta' Susan Mula. Unġala tiffirma. Intom it-tnejn lesti li tiffirma? Jien lessi nifirma. u jien ukoll nagħmel salit għax ma nafx nikteb. Toħx tinkwita jottu kol. La kulħadd ħaj jiffirma m'għandix problema. Kulħadd imur lura fuq xogħlu. Imma qabel ma nidħol il-ġewwa irrid ngħid erba' kelmiet lilek. Irridek tmur ġorokna u toqgħod taħseb nubietek. U jalla jkollok indima għall-azzjonijiet u d-deni ħażin li għamilt il-loħtob. Ja tifla ħażina. Ja ħadra. Nista' mmur dot jien? Iwa Martin sabiħi, inti tista' tmur
L-importanti jekk tkun ħad itlaq minn fuq din ta' gżira li għandna. Naf Zalassa 3 ijiem qabel. Kollu sewdot. Saħħa. X'pakata għandu ja marra. Jazz! Ismani Jazz, għax inti kollok inkwita biex tinkwetani qiegħda. Nalla konti jiena li illum. Għax aħlef l-lejla torqod f'ċella, tikol, ħobsu ilma biss kont tispiċċa. Jazz, issa bħalma taf inti kif jgħid il-Malti ux kull qalb trid oħra le. Issa jiena din is-sena ħireġ għall-politika. Jazz, hemm xi unu għalija sabiħa. Ara jien bizzejiet għandi nervi bħalissa, fitta xitlaq li l-barra x'mux tal-li m'għandekx lownu, imma lanqas iddumu barra! Għal il-numru 3, sejja! Għallek marja xitlaq li l-barra jitlek! Dik ħasra dot kemm għandi bżonnu! Ġara Jazz, ġennitni ħasra, ġennitni Jazz! Il-pressjoni dot mora smewit qiegħda bħalissa! Kif jista' jkun iċċekkjat ilek dorodu l-pressjoni ħasra Jazz? U kemm inqalaw affarijiet dot minn dalodu issa! Mela allura taf x'għandek bżonn Jazz. Niktiblek 4 kalmanti, ħalli tikkalma ftit tajjeb. Kalmanti! Iva Jazz. Ma dot! Għajdi Jazz. Inti tieħu minnhom daw il-kalmanti! Le, għala? Għaxxew toħoġu tizzana minnhom jew ma nafx jiena ta' biex nersaq kemm nersaq lejk m'hemm xi titħarrek naqra x'waħda din. Le, Jazz, jiena minn dawl kalmanti ma neħux, però l-importanti hu Jazz illi jien niġijaw u nagħmel xogħol ta' tabib tajjeb. Iva ja ħasra dot, vera li inti tabib tajjeb u professjonali, imma inti suppost li inti raġel li tħobb in-nisa hux, mhux bħala avukat pereżempju. Allura dot, Għajdi Jazz. allura x'kien nersaq lejk ma tħoss xejn ngħid. Jazz, mhux ma nħoss xejn. Mela tħoss xi Inħoss. ħaġa, fejn tħoss dot, għaw jew iktar minn xejn. Insomma, mela l-aqwa li tħoss, ara dotħi ibda invistani minn rafu sa saqajja. Le, Jazz, qalbi, m'hemmx għalfejn investak, diġà għandek x'għandek bżonn. Mela ħasra dot, għaliex kull darba tevita li tinvistani għajt? Ma nafx Jazz, ma nafx kif. Jaqaw tistħi għajt. Xifti Jazz, xifti. Tu għajt maħallek minn mistħija, wasalt biex tala 40 sena. Ejja ta' issa nalmek jien kif tneħħi l-mistħija, ħallit patti għasnin li tlift fil-passat. Ara z-zuħ għalli najdlek. Aqbad din il-batalja. Imxi miħaj fil-kamra. Le, Jazz, m'hemmx għalfejn investak, diġà. Għatlek imxi fil-kamra tijaj, ejja ħalleħi lek il-mistħija kolla. Ġetla, m'hemm ħatfu, Ejja jemmin. Inti ħabiba ta' tifla tiegħi Ġesija? Kemm sabiħet ngħid, u kemm insallajt tisbaħ minn dik l-iżmagata ta' Ġewżalandi? Titna millek drink? Tritna millek drink nieħdu wieħed jinawet? Ta' għax tiskitax? Ma tgħidli xejn? Mela mmudaj, ma trid tgħidli xejn, mela ħalaq ma tibki, ma tgħidli xejn. Għajdi xaħġa għajta biħadi. Ma tgħidli xejn. Ara jien ukoll. Meta nara mara kif titħawat. Jiena sejt introduċi lejl innifsi. Kemm jiena rjoranza ma tgħidli ġużal da' snebta.
وحزو زيقة jiena ċersu mulla għandi pjaċir li sirt nafek sabiħa. Ti tal-plastik. Tibiex kafer, wow? Ti ħasra li konta veru, Vimos, vamos, vabis! O viva sacra nobis! Vimos, vamos, vabis! O viva sacra nobis! Għawin, ċetrejt! ħatibqa t-tormentani jintaċ! ħallini l-għakwit! ċensu? Jgħu tħol il-ġewajiet, għax nispiċċa bit-trekket rakki! Eja ġessi, fitta xejja ħalli ninfistak qalbi. Laħsma, ġes, għaw xamil. Ġes, għalla ħares li xaħat fuqna bħal sajsin kien. Jiġi min jiġi, eja ħalli nispjegalek kollox. Mela issa isma' ftit. Mela is-sinti ġessi u jien id-dott. Jina ma jien id-dott, ġes. Le, jien id-dott. Issa inti it-taqlib u l-ħruq u kollox li qed il-ħossien qed tħossu inti, all right? Ma ġes. Ejja ħalli ninfistak issa. Le, ġes. Għatlek ejja ħalli ninfistak. Ejja. Ejja ħalli ninfistak. Għala xamil ġes. Issa biex tkun aktar konvinċenti, trid tħozzaq ek. Kif ġes? U tixxengel naqrek ta' parfum u ġuwa. Ġes. Mux ek, jisek it-tittananna, it-taqla. Ġes. Ek aħjar, ek dot. Ejja tabib, ejja, għaxan di taqlib. it-taqlib qed inħossu għalik kif nara qalbi tħabbat u tħabbat bla waqfin inħoss bum budi bum budi bum budi bum budi bum budi bum budi budi bum budi bum budi bum budi bum budi bum. Ejja tabib ejja għax għandi jittaqli ċessi kemm inti mqarba il-forsi tħawwat mit-trik inkun tinċedi fidek jekk il-rim anke marriċ inħoss bum budi bum budi bum budi bum budi bum budi bum budi bum bum budi bum budi bum budi bum. Għanilek jimnammira kollox bis jibda jispira il-bosni jeknola mola ismewi. Għanilek tasla whisky inkunu għala jifriski issa ħalli kollox fidi nurik jien l-affarijiet kif imorru bejn u anki jint. Ejja tabib ejja għax għandi jittaqlib iċċerja iktit sewa naħseb għandi ħafna kwid qed inħoss ħana kbira qalbi tejtejn la waqfin inħoss bum budi bum budi bum budi bum budi bum budi bum budi budi bum budi bum budi bum budi bum budi bum. Tabib jekk inkun miegħek, żgur li fil-ġenna nkun, ma nafx kif nistenna biex fuq tiegħek naqra tqum. Ġessi għamilni sara qalbi tħabbar mhux ħażin, inħoss bum budi bum budi bum budi bum budi bum budi bum budi bum bum. Ġess, x'għamilx li Ġess? Ara ġess,
fik ġess. Kont naf li tħossok ma tiflax? Allura, ġibtlek rigal għal get well soon, Jess. Mela kienet jitħarrek. Dalik, Jess, qalbi, xaġa zaħira. Għalija? Iva, Jess. Għana, għaxam, Jess, ħaffef ma jmux nżel xaħat isibni. Oh, kemmu ħellu dot! Dan insemmi ħalik, iċkejknu dottore. Aj, madot, grazzi qalbi. fejna ġesi, fittax l-esti l-affarijiet tiegħek, binti, hemm naħseb qiegħda. Ħallini ma, għax kieku taf kemm jiena ċitata bħalissa. M'għandekx tortu, binti, hi. Ġesi, lesta, fejn inti, jinżel għax qed isir il-ħin. U hawn jien. Min jiem għalik sa se jibda? Ejja, ħa, profa di. Wejja binti, saddum tibbu sollottja. Min qed jibbu sollottja? Lanqas tista' tiċċajta binkom. Mela ħa, prova ra inti u x'hekk trid. U intom ra taf se titqabżuhom li kollha kemm intom, il-kompetizzjoni m'għandekx ċans li se tirbaħa l-inta moda butik, m'intix se tirbħilhom għax int ma tinqarax għal dawn l-affarijiet. Isma' Jess, inti għawet tisma' ngħid. Għall-informazzjoni tiegħek jien lil tal-moda butik irbaħtilhom 3 darbiet. Jaqgħu insejt jew qed bati bid-dimenzja, Għall-informazzjoni tiegħek ma nsejtx u jiena ħi ma nbati b'xejn, però ftakar li meta rbaħtilhom irbaħ bis-saħħa tal-ispjuni, jiġifieri ma kellekx għalfejn toqgħod toħodha bi kbira meta jiena mort nagħti l-idea tiegħek il-lola. Imma l-kreazzjoni tiegħi kienet Jess. Imma ma kontx tagħmel xejn bil-ħila tiegħek biss. Isma' ħi intom it-tnejn se taqtawha. Kif taraw il-xulxin kollu tiġġieldu u il-Suzi ma nafx għalfejn tkibu għalik ta' msewwed tajjeb. Ma, ti qatt ma stennejta minn għandek, imissek tisni għalajlek. Kif dejjem xi ħaġa u qed tismaga? Qed tismaga ġus? Lil din tħallija libsa hekk nofsa mneżżar? Isma'ni. Biżejjed. L-ewwel nett ċensu mula li jara kif tkellimni għax jiena hawnhekk il-padruna. Nikmanda jien, nagħmel ir-rid u biex il-rid. U la int qiegħed ġodari u dik hija t-tifla tiegħi, int ma tindaħalx Ismissa bis-serjetà! Kif kull meta taraw il-xulxin tidu tiġġieldu intom, dak li dajjaqtuni! Jiena x'importani billi ddejjaqt. Fil-każ mort westa ruħi. U ħaġa oħra, jekk terġa' tgħidli li nżmagata darb'oħra noħroġ isni Eva. Ejma, it-tuffieħa jkun joqsok tarax. Rajta ma lil-papa, lil-mama, għada trid, kemm tħobb. Tistħajilix xi edwiċ fenek, U di edwiċ fenek xanda li m'għandix jien, u wara x'ħanajdlek lilek. Lili toqgħod tħallatni ma' ħadd. Jiena ġuża mula, u wara kif tkellimni, għax malar nirranġa għal-frisk. Prova! ħalli nurek il-qamar fil-bejt, ja żmagata! Żmagata ma tgħidlix ta! Żmagata ma tgħidlix ta! Tonfħela u taqa! Mami! Għajem zulħan għajemajin. Ma! Mur ġibila bitxam xarba! Morit ħanġibila jien. Murin, ta' xtajt li qalbi l-mami ħassa ħażin! Isma' hemm ġew il-biċċa ta' fuq is-sink ta' bissem. Mur! Ma, kellimni hi. Din tajt li qalbi mejta!
Għalġej tissemmi l-għallet miċfenek. U ħanajdlek ta' jekk jiġrina xi ħaġa ma naħfirilek ħadd intallum. Tgħid li qalbi din ħallitna ċirjaw! Ja ħasra pa, li xejn ma taġobni. Li għat mhux bitni! Iva bizzejja għax minix nisma bilkom. Hello, Dot. It's Jessimula. Jiena m'għandi xejn, Dot, kollox jiċċaqla għandi. Il-mama mhix qiegħda tiċċaqla. Ma nafx ġrala ta' Dot, jimporta tiġi u tara ftit, imbagħad itla fil-kamra u ċċekkja lili. Imma ddumx ta' nistennik qalbi. Ejja x'qallek ġej? Iva ġej, u għandu pazjent bħalissa ma m'għandux idum. U inti għatti dawk il-ġoġox minn hemm tafx? U jgvajt. Isimgħu, trid nġibula li sar kbir, ħalli nattuha biex ma timtellix bit-tramp. Iva, jar, ta' tkunu ħafna brada l-axħar. Ejja, jtmur ġibila li żar, ejja. Mami, ħallinix. Ejja, ħaffef mikkejja rint! Għanik, aqlaħħa! Niddera ħlisna minna l-din iskamplu fl-axħar. Użbur, forsi għeddu ftit tarro. Isma, pa, tajt immur għal-patri pa u lejt. Tmurek, libsa kifint ma la maħniex, jem. U le, issa nilbes il-libsa, ux. Jina li jgħamil li trid, benti. Immek kifejta, kollu għal-xej laqqas ħaqqa. U naħseb bħalissa ruħommok tinsab lesta l-ġudizzju u d-dimissinju. U għal-martirju kollu illi għadditni minnu, naħseb tinqalab il-purgatorju sejra roħi. U le, tinkwetax pa, issa nitolbu ftit għal-ruħa. U sparat għal-ġenna ntellawa. Bidda bilab għatit l-ommok, tarax. Inta dek t-nawah jew, ejja ħallim mid-duwa. Ibżal għal-vini ta' saqajja. Għax da waħed tafx. Belejja. Ejja. Ma pa, għax ma tipprova xetti għal kiss-soft life, jaħas. Kiss of life! Naħseb aktar nati għal kiss of death! Ikmejta! Ibsa stanga! Ma pa jaħasra. Taf xiri kiss-soft life u kollox int. Taf Le, ma xiri? nafx il-kiss of life? Il-kiss of life i dik li jagħtilili it-tabib. Tagħmel xuftejk ma' xoffita u tonfħila ftit. U mela mhux hekk nibqgħu biex nibla l-attentatura. U ħalluni tridu. Għax ma nagħmlulix żewġ ċemat. Xemat, forsi mhijiex mejtu jaħasra. U x'mhijiex mejta, issa sleeping beauty kif inhi mixħuta ja ħasra. Bħalissa bejni u bejn ruħi, taf fiex qiegħda niftakar. F'dak il-klim li kienet tajt għadiza ommi meta kienet għadha ħajja. Kienet tajt li Jess, la niġi niqsajjien minn din id-dinja, il-ġizirana tad-deb ħuda inti, għax int l-iktar waħda li tħobbni, u hekk se nagħmel tama, se noħodilek il-ġizirana. Ejja, ba' irfa la rasa ħanoħroġa. Jafri tkuna, kienet tajġek li mela ħanajdlek x'kienet tajt li ta' li kienet tajt li Susan, l-ammut, iċċappetta u iċriket ħudo min, għax alla ħares ma konċint li biftit ħjata tijak iġġib lira li id-dar. Mela bħal uħtod ġesi u missirek, daw dajem għal rasom ħasbu u għek se nagħmel ta' ħana għadhom. Kemmi kiddiba, dik li kienet toħod li nofs il-paga. Lili ħadet li kollox! Lili, ħaqni wieħed le? Għal snin. Wieħed li wieħed! Xejn. Kemm inti rejna? Minajru se tibqa. Aw, dot qalbi! Ġess, x'reġa ġaraj? Di u saret stanga biex qed tiċċaqla. Jekk jox b'dot fittex għamilna ċertifikat tal-mewt, ħalli l-fitxu nitfruha. Imma tiftakar fik wara taf? Tibżax ta' dot. Anki jien mbagħad niftakar fik. Ġess, issa jidillek li dan il-ħin? Ej, vamu ix ħina like. Il-ħin għalik kien meta ħattila ċriket li l-għaziza ommi miskina. Kieku int ma ħaddilix il-ġizirana, jien ma kont neħdilha xejn, orajt? U li laqas tajtuni ċans missila xejn? Iva, jimportat għodru naqakwieti.
Dil povra mara qalba miex tħabbat. Ikolli nejt inħallitna dot! Cheerio! Cheerio! Isma Susi, ara, issa ibqa sejra għan safer ta' twiebet u għejdu jġib miju l-inċis. Imma twara, ibqa sejra l-Patri Paw. Pa, u tibqax dewa? Inti batta l-Patri Pawl, ekku, mela ħammur nilbes ta' ma jmurx jiġu jisibni jek. Ejja, ilbes deċenti, taf? U iva tibżax, dot, issa iktar tard nilbislek in-negliġe. ċens, ma jidirlex li jettaġġel imma jħasra. Kif batta l-ċens għal safer ta' twiebet meta jilli l-tabib badni ma nafx jekk martek xmejta jew le? ċens kien hemm ħafna l-album waqfet ħabbat, għaw mbagħad wara ftit tal-ħin reġgħet ġiet lura n-normal. Jiena parir wieħed intik, għamilna konsulta. Arruħ minn għandek mejja dot! Għamilli pjaċir, iddaħħalnix fi spejja zejda li tafx! Iva, xi spejja summa ċens jaħasra. Isma' ndinaqa, kif ħmar bħalek taf li marta kimejta u jilli inta bit ma nafx. Da żgur li naf! Dik ma kienx tgħaddi minuta! Inni ma kienx tajt kelma! Dik anka bella kienet toqgħod parla, di fatti jara dot! Jappej! Jappej! Tara! Mejta! Isma' ndinaqa ċens ħalli tkellmu l-għajna u l-kien. Jiena naħseb anzi jiena ċert li inti u martek kontu tinħabbu, ċert? Tajba din, da żgur li konna ninħabbu. Żmien twili ilu konna ninħabbu. Issa? Issa mejta. Mejta, mhux hekk tara? U wara li kellna żewġ ulied, daħlita frasa illi għandi nagħmilha ċorma tfal. Tafu għalfej biex kont tista' tikser ir-rekord tad-dinja u jġibuha fil-Guinness Book of Records. Imma jien jaħsra kif sallaħaq dan kollu u kif trid nimmantnihom jien, Isma' ndinaqa ċens, allura fuq x'kienet li ħarġi dan iġġilittu eżatt? Issa ma niftakarx dot tafx, għax jien ġewża tgħidli li waħħi żurżija. Imma aħna fuq kollox konna niġġieldu, anke fuq l-elezzjoni. Pereżempju, jiena kont inħobb ngħidilha. Il-lunu għandi nagħtih lilek dat u bix-xieraq. Immita l-miranta li kienet tibqa' tippersisti, il-lunu għandi nagħtih il dak in-nofs gost ta' żegligelu tal-avukat. Imma jħassna. Min dejjem injoranta kienet mal-qari. Min dejjem injoranta mejta. Aħseb wara ta' kienet ħajja. ċens, l-avukat mhux sa min jafdaħ, dak jagħmel kollox biskop. Jagħmel kollox biex ixaħħan butu wkoll da. Jiena ma nafx martex kienet taralu dal-avukat, ngħidu kif ċens, dan qatt ma rebbaħ xi kawża u xejn. Jiena ma nafx kienet taralu ġifieri. Fuq hekk għandek raġun biex tbieħ dot tafx. Imma minkejja li kien joqgħod iżeglek għal kull pass li jagħmel, jien l-ġewża tiegħi ma kontx nafda b'remes miegħu. Difatti, meta kienet toħroġ il-barra, kont insegwija baxx biex tara fejn tkun sejra. U jien tal-injorant li jien, kif kont inserta xi ħanut tal-inbejt, kont naħal hemmhekk. Imbagħad addiju għassa wara ċens. Mhux hekkux, u għaddiju għassa u għaddiju kollox. Mela ħanajdlek tapa, mhux il-mama biss ta' kienet qed tiżmaga u anke manki int. U ħanajdilek ta' jiena vera li aktar miġbuda lejk milli lejn il-mama, imma l-mama miskina ma kienx tagħmel dawn l-affarijiet ta' għalġiħna l-avukat ma jħobbomx in-nisa u. U hawnhekk ikolli naqbel perfettament ma' Jessie jiena. Imma li kienet ħassibni ħafna. Għax kienet qatta ħafna ħin, qoddim il-mera. U kienet tħobtu qatt tagħmel xahar. Daqqat qajbu, daqqat niżlu u kienet ġennitni. Nofs il-flus kienet tonfoq f'ħwejjeġ ta' taħt. U hija ħasra, hekk kienet tonfoq flus għadi. F'ħwejjeġ ta' taħtu tistgħu taħsbu fil-kexxu. Għandha madwar 30 par ċiċipettu. Veru ta' dot, il-ftit ħin li kienet tqatta d-dar, għax Alla jbirek il-ħin kollu tiġri barra kienet, il-ħin kollu tipprova il-ħwejjeġ ta' fuq u ta' taħt. Tajx kemm konna nitkubija jienu Suzy meta konna noqogħdu narawha minn wara l-bib. Jessie, intom in-nisa kollha vanitużi, enti hu minnek Jess. Bħalhom ma nsertat għal daqshekk. Ġi xi ħadd pa' mur iftaħ. Giorni ċens.
Mux inti tajt, għala kemm jinisar minnek jien. Savertan ċiddaqqa għax mitu l-ħlif qabel il-naċ. Smajta tfaqqa sabri! Isma pa. Ejja la. Allura pa, issa li ġiet nieqsa il-mama, inti beħsibek iġġib oħra un ġew? Xieġifiri binti? Li jidox kellim nitqejtaf? Jiġifieri beħsibek terġa' tiżżewweġ? Ara, aħna namlu kollox pass pass. L-ewwel 4 tiem namlu avvistu għal-ommok. Imbagħad nara, forsi nsib xi waħda tottalija hu. Xejn, impatti għal dak li nkun tlift. Beħsibek tpatti ta' kemm ilek sajjem int donnok? Imbagħad mhux tafx. Imbagħad fil-għaxija xi nkunu fis-sodda. Ikolli ma midnot nilab l-snakes and ladders jien. Imma ismani pa. Inti kien beħsibek issiba żgħira fl-età? Mela xieħa? Pa, iż-żar ikunu jridu kuljum. Imma inti tiflaħal kuljum. Għalfejn tikkonfondi binti? Fil-każ li nejja, immut bitromba b'kollox. Ara x'se nafżak, pa. Jekk beħsibek iġġib xi mara oħra un ġew li u lil Susan isniex aktar. Ara minn se jsajjarlek u ara minn se jnaddaflek għax aħna naqbdu u nitilqu l-barra. Tajt mux se noqogħdu f'daromna u missirna b'kankru jiġri ma taqajna. Jiena kont sejjer nurrijilkom qabel ma ndaħħalha ġewwa. Bil-leċċens kajjilta 5.9 b'2.9. Sabri, kemm minn għalija li kienet iqsarjien? Isma' għandi idea tafx. Jekk nagħmluha kokka. Hemm ċans tajjeb li nifrankaw xi ħaġa. U issa ħallina miċċajt. ċens, aħna nagħmlu kollox tal-prima? Jista' jonqos. Aħna ta' mowla, kollox tal-prima nagħmlu. U ġuża tiegħi kienet ħabba l-prima. Pa, mhux aħjar tistaqsih kemm ġejja l-ispiża hi. Ejma sabri. Mhux għax irid nindaħal tafx imma kemm taħseb li tiġik l-ispiża. Naħdem jienek ċens. Aħdem li, huwa l-ħin tiegħek ħin. Fit-tul ġejja l-biċċa xogħol. U ħallih ġes ħajkalkula dol affarijiet delikati. Bil-leċċens, b'300 tagħmel festa. Smajtux qal ġes. B'300 nagħmlu fest. Tlatnija tajt. Tlatnija ġuża li ras kienet tisfihom ħajja s-sakwarmi, ta' uħallina minnek. Ara ċens, jena li tista' tagħmel li trid. Tas-sekonda jiswik 200. Però mhux ħajkun xi granke. Lanqas ħakemm jgħidu bikom in-nies. Murara safer, in-nies jgħidu li x-xafek iridu. Imma jien biex nifrankaw xi ħaġa, lesta li anki nkantara jien u ma diħlin bija bit-tebut fil-knisja. Ajma, mur qabba xi waħda stabbilita llum bħal Mary Rose Mallija kif faqrek. U mbagħad fuq kollox safer. Jiena daqs Mary Rose tara finkanta, ħankantalkom biċċa. Bandalori kollha l-wien, karti żgħar maturi u bajti mqaret balijiet, sparar ħalkana mawti. It-tfajliet. Ġes, ma naħsibx li s-suwa di, hi qalbi. Tara x'bokkanna fil-familja, xi fjuranna. U ħalli dik il-għalija n-nies jistgħu jgħidu li jridu. Sabi, id-differenza bejn tal-prima u s-sekonda hija ta' madwar jistu ta' xi 100 lira. U wara 100 lira kemm ser nixrob in-bejt jien, sabi. Longi journey, Chelsea, longi journey. Ja ħasra ġuża, kif kellha tħallina hekk. Kienet ta' sajra tant, kienet ta' tajba hekk fuq ruħha. Ismani. Imma allura ċens. Ġuża hekk, ħabta u sabta mietet, Ismani, jekk taħseb bil-qtilta jien sejjer żbaljat, taf avukat. Saqsu waħda lill-binti Ġesi. Sewwa qed jgħidlek ta' sur avukat. Nekkila minn rasek illi qatilha l-papa. Veru li qabel ma stirat ruħa qed mhux ftit, imma mhux qatilha. U li ħassra x'intom tħawdu, jiena ġejt hawnhekk biex intikom l-omorux, mela biex nakkużakom. Jiena nirringrazzjak minn qalbi, sur avukat. Imma ġejt hawnhekk biex ittina l-omor. U fl-istess ħin ta' profitta ruħek biex taqla xi vot. Sejjer żbaljat, għax l-unu tagħna diġà les għat-tabejn! L-unu tagħna jmur għat-tabejn! Iżej, għax basta zadiju ma xaffarijiet daw. Ma tarax
Għax jiena ġejt hawn biex nagħmel id-dover tiegħi. Peress li jiena u ġuża jħassra konna ħbib kbar. Isma' Jess, jimporta naqtala troffa. Kont se ngħidlek x'taqtala ta' smajta tfaqqapa. Kienu ħbib kbar, Mela sewwa kont taħseb int. Jiena kien għaddili sospetti bżax, għax kienu jħaltu jbaxklu bejnietom. Imma l-bużilli illi qatt ma qbattom fil-fatt, għax kont inħaxxu l-ħolm għajjin il-dik il-ħadba. U l-papa kien ħanxar tagħha. U jien kont inħanxarlek tiegħek. Mistek tisti, sfrattajta marra tad-dar. Imbiddi tiġġenni jew fis-sakra ċers. Issa rejta kemm jien fis-sakra. ċers. Dik minħabba fik laqas li tħares lejja. ċers, isma' li ftit. Jiena inti kbarit biex ma tantx tbaqba. Dal-baqbi kollu mhux jagħmellek ġejt lilek ċers. Tassew, ta' pa, żur minn nofs intejja. Iva bil-mod. Papi, issa kalma ħalli tibret ftit. Inħalluhom jitfnuha bil-kwiet, imbagħad wara mpattu ilu lil dan. Żgur ukoll impattu ilu u għamilli pjaċir. Itlaq li issa minn ġewwa dari, għassar tal-linja biċċa ta' maħmud. Iva sejjer ċers sejjer ikkalma hi. Imma fli għandek żball ta'. Vera li jiena u ġuża konna ħbib kbar u kienet ġejja u sejra għandi. Ma biex kif qed taħsibhom int jaħasra. U għalfejn kont tgħidilha biex tiġi għandek weħeda, Illi kieku vera kont tal-affarijiet tiegħek onest, kont tgħidilha ejja ġuża vera ma tiġix, imma ġibbijak lil-Ċensu, lil-Ġesi u lil-Susan. U inti ħassa titħanxallihom għax kienet tiġi weħida. Aħseb wara kien ġejtu kollha x'kontu tħanxruli. Ara tura fukat, aqbad witilna l-barra x'aħna bħalissa m'għandniex moħħok. Anki l-papa miskin, li ħasra povru raġel, min tixtaraħ hekk hemm qiegħed inkwetat bil-mewt tal-mama Leġes! Jien l-inkwiet tiegħi mhux għax mietet ġuża! L-inkwiet tiegħi illi ma nafx fieħbet il-flus! U inti da żgur li taf ja maħmudx li. Imma ma trix tgħidli, għamilli pjaċir u tlaq l-barra sartali! Kalma ċer, sejjer. Imma ċers, la tiġflu l-mama bil-kwiet. Wara, ejja sal-uffiċċju. U mhux dak nibqgħu tgħid, l-ewwel sfrattajt lil-Malti, issa tipprova ma' binti, ja maħmudx! Tibżax, pa, tibżax, jiena ma kontx sejra għandu, jiena il-klinik tad-dod bis-simmur. Nispera li ma taħsibx ħażin fijek. Ikun qed jaħseb tajjeb jabri jkun. Dod, jien m'għandix klim biżejjed biex nirringrazzjak ta' kemm il-darba ġuża tiegħi u l-bniet ġew għandek biex tagħmilhom vista u inti ma żammejtilhomx flus u Alla jpattilek għall-qalb kbira li għandek. Qalbu tajba wis dottux. Mhix bil-fors ma żommilhomx flus. It-tfal tiegħek sbieħ mhux ħażin ċens. Armati Alla jbiri. Xi trid tajbi għadi sur avukat? Ara x'qed nafżak. Irtira dak li ma xinta biktar affarijiet tiegħi. Jekk ma tirtirax dal-kliem, ħajkollna xi ngħidu jiena u inti. Jessi, minn hemm. Ejja ħdejja Jess. Yes? Jess, irridek tajb qudiem kulħadd mingħajr ħabita xejn, kemm il-darba ġejt għandi biex ninfissak? F'ħajti kollha. Le, Jess, kemm ilek li kbirt u ħadd il-forma ta' mara. Imma rrid ngħidilhom kull meta tixħetni fuq l-istreċer. Imma għajdlifti tal-fej se noqogħdu niksfu għajna qudiem kulħadd tgħid. Jess, irrispondini, irrid nagħtih risposta għal dak il-makak, jew makakka, kien sar. Ara ġens jitox tinkwieta, jekk ma tix twieġibx, speċjalment pers li il preżenza tal-papa u mhux hekk. Tindaħal xejn. Isma' minni Jessi ħasra, irrispondini għal dak li għatlek. Għasirit li forsi l-sirek jitlef il-fiduċja fijawx. U għalfejn tinkwieta dot jaħasra. Diġa għallek li ċensu l-vot l-unu kollu għalik. Anki jien inti klunu jekk tinfista lili. Ara sur avukat għala ħalqek għax aħna bħalissa m'għandniex abtiltek. Kollu ħtija tiegħek tafx tal-inkwiet kollu, jagħti morjeri! Ma, ħallija, jiena semmu l-Susan għand Patri Pawla f'dik imħatra għadet erru weħlet ruħi. Ara kif taqsam binti. Wasli. Patri Pawla. Referendum, ħallietna ġuża ja ħasra. Dispjaċini ċenski. Mela mhux bħali! Ara u li di, iżżor kubtejkom ħan nitolbu għal roħġuża tagħna. Mela, missier, il-qafidejk
Ir-ruħ ta' ġuża tagħna biex fl-aħħar ta' żminijiet tingħaqad fil-glorja miegħek fil-ġenna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Deo grazzjas. Għalix, mami. Sabi, raġajna kollu xaħna? U xirranġajna. ċansu ma jrix ta' tal-prima għax għalli għalli wis. U ma jibqallux flus għall-imbit. U xi trid tgħid din tal-imbit, safi? Għamil li pjaċir. U toħx tindaħal li kif flowsi. Ara vera mbraljoni, tafx. Dejx mustar noqgħod nonfqilha 3 lira l-biċċa kaxxa. Issek trid b'xejn. Hold out! Sa ċens. Għandek raġuni inti tgħidek għax il-ħajja llum qed tola u mhux ftit. Però qise li bi 300 lira l-ġuża tiegħek ħadd tagħmilha funeral kbir. Kollok fjuri, il-kant, il-blandun il-kbir u anke t-tapit l-aqmar. Serra ħrasek. Issa nirranġa naqma sabieta u jħallilek xi ħaġa minn naħa tiegħi. ċens, nix nidħol fil-kredu jien u nirrenġa kollox jien, Ekka ma tridux l-għulu intu kol. Imma kemm inti nsibidu saferja ħasra, mela jien għatlu li ħanħallaslu l-funeral lajma. Jiena kull matlu li rritnejn u daqshekk, kull meta tlu hekk naf x'kelli f'moħħkien. X'kellek? Ara, ċens li ma nħalli lil ħadd min ifotti. Ejva, sur avukat. U kemm teħsibek tiċċarġjaħ biex ma tħalli l-ħadd ifotti, Ara vera kisa u antipatku dott. Ara għax mill-lider hawnhekk li mhux se tirranġaw. ċens, aħna għatfadilna ħafna affarijiet nagħmlu, issa ħammurru bil-mod. Bax kien tirranġaw u nerġu ngħaddu. Ejja, Wili, nimxu. Sejjer, Patrika. Ejwa sejjer binti ta' kun imbirka. Ejja, imxu. Dimmini eżatt. Il-mara ta' dak li għandu ċingi, dak temmek. Nodu zaqqu ħaxna jisu l-kartel. Ejja, għala vera ma tofu xej tantom, dik jisima ġuża, u raġel daħħa ċensu. Ommi tajt, li ċensu, dejjem fis-sakra jkun. U tiegħek li ġuża maħħabis fil-bingo, diċ tkun. Jiġifieri tobda, ħmar! Kem tidher mara pulita, ħafna, mhux bħal ċensu għax jistru mlaqqa. Bħal missierek mela. Għatajja ċinni Sawo li jedi dejjem moħħom biex taqdu f'xulxin, issa jimxu ħalli-mmurru, tlaqna jien. Isma' Patrikaw, jien qabat nila. Anka jien qabaq milaġġ. Sana naslu l-knis għandikom xi ħaġa ġdurbu, simxu jien. Għabeli li qabat tulaġ, ċess, ma dak jilmaw. Ħalluni trejdu! Għax jien moħni bġuża tiegħi kemm kont irħobba! Tidher kemm kont ħobba x'tiċċaċċna. Aħjara daħajja ġuża, għax kur kena nittejna x'nisorbu. Aħjara tlaqtit minn flok ġuża ċess. Sawo li jedi, issa jimxu ħalli-mmurru. U Mattew, naslu l-knis għandet erfu di. Roset, eħx it-tlet tabbatini daw? Roset għallijom, it-tfal tal-jom, Isma, Susi, inti ġili mort għal-vista inti t-tabib? Dot, murrara li kiku jkollok tamlinna kont ta' kull vista li għamiltilna. Kem jitla, Murara tabibe, kemm jitla għalek? Isma' skużi ta' int, għamlilna pjaċiru itlaq il-barra, koħx tindaħal fl-affarijiet personali tagħna ta' ħatibqa t-tormentana, intux! ħatibqa t-tormentana, għux! Isma' ċens, jien għandi x'nagħmel ta' kif se nibqgħu. Għalli biss għandek x'tagħmel, mhux kulħadd ikollu x'jagħmel. U għand kemm tkabbar, tgħidli ħaġa, Mur ġibek xi avukat, jew xi tabib x'kont tagħmel. Kont nagħmel kif jagħmlu huma, forsi mmur aħjar. Biss isom ġo moħħok li fid-dinja kulħadd żonjuż, minn għall-ħaġa u minn għall-oħra. Trid ngħidlek jien ċens. Isma', sinjurina qatt ma tqaltlek fl-affarijiet tiegħek ta' ma ħallejna ħanaqla lejla bil-kwiet. Dot, għajdli ġess, minn hemm. X'il-umna? Qedlek minn hemm. dejjem moħħok biex toqgħod bil-qiegħda. Għajdli ġess. Isma', mhux aħjar tidħol fin-nofs u tipprova tirranġa s-sitwazzjonijiet? Jien, Għax inkella se jirranġa kollox dak u se jieħu l-mertu kollu hu. Ara ċens, jiena nissuġġeri li tagħmel kollox xal-prima, tajjeb? Safer, u mbagħad il-konti batu lili u nħallsek jien. Kemm qed tirraġuna dot? Raġel int, u ħalli fidi għax lulu lilek inti. Mxemtux.
L-unu lilek intiq, l-unu lilek intiq. Ikolli ngħid id-dot tittaħar u l-kuxjenza issa. Inta tibqa' tfarra vojt avukat. Jien m'għandix taħram il-kuxjenza, din il-familja hija ħabiba kbira tiegħi. U għalihom nistni nagħmel kollox jien. Pa, tagħmel obbligazzjonijiet ma' ħadd. Ara, jiena naf li ma kellha xi flus imwarbin u anke xi dejn. Imma jien ma nafx fejn kienet taħbihom binti. Issa jekk ma nsibuhomx naqsmu l-kont bejn tlieta. Noħroġ jien, int u Jessie. Kont se ngħidlek x'nagħmel int, jiena mhu se noħroġ l-ebda sol tal dan il-funeral, jiena se nagħmel eżatt kif qal id-dot tiegħi u se nħalli kollox f'idejk. Fil-każ inbjaw il-ġojjel li ħaddu minn fuq il-mami ġej. Ara vera bassa inti ta' jiena din il-ġisirana bl-ebda mod mhu se nbiħħa għax din tappartjeni lili. Kif inidi? Mela nsejtu li l-mama tagħkom ħallit lili bħala l-prokuratura u li tagħha, Miskom tistħu, Ejja, ġibu dak id-deb kollu li ħattu lil-omkom. Isa ċalqu. Għallu kaza għalikom, miskom tistħu tisirqu lil-omkom għada sħuna prezenti katavrew. Għada ma stiraċ! Skawzi! Sur avukat, jiena din il-ġisirana ħatta, għax jiena kont xtrajtila lil-mama meta kienet għada ħajja. Ajma, xejma kienet qasmet qalba meta kienet saret taf li zeta taħdejna għandha ġisirana tad-deb. Imnalla kont jien li stajt nixtriela għax dawn it-tnejn lanqas kellhom solt fuq ix-xaħilfu, allura biex xieraq li noħodha jien. Tajjeb, Ġez, tajjeb. Allura Ġez, għandek xturi? Nagħmel tajjeb għalija jien sur avukat. Isma' dott, imbillina qatt ma ġejt il-klinik biex tagħmilli xi vista, nassigurak li saqajja daqs ta' Jessie sbieħ ta' jekk mhux isba' nurjom lokawdu. Kont se ngħidlek xtorieħ ta' jaħa kera. Era vera, dar ġibtuha, qisu propju ħanut tal-laħam. Ara dot, għandi bżonn pjaċir minn għandek tafx. Għajt li ċens. Għax issa jgħaddu 4 tiem. U billi ġuża mietet, taf int, ikolli naqra ta' breakdown. U allura... Allura tiġi għandi klinik, nagħmillek vista ġenerali u niktiblek ċertifikat għal-bord u xejn biex toħroġ bordi dawn. Ma ħaqnejx jien, jien istabda jekk naħdem bħala watchman. Xejn ma ngħidlek jien ċens, oqgħod attenta x'hekk taf taħdem. Bħal martek tispiċċa, ċirijow. Jew ħażin jekk jiġri hekk, għax hekk mutin ċens, it-tabib jitlef l-ewwel unu. Imma jien les naħdimlek tafx. Ikollok xi kamra għal xi tibjejda jew tikħejla. Jiena nagħmel ix-xogħol tal-maintenance. Sur avukat, jekk forsi ikollok xi kanna miżduda u tkun trid lil papa jiftaħilek jagħmilek dan bil-gostu l-pjaċir kollu. Ismani Ġess, jekk ikolli xi kanna jew katusa miżduda, żgur mhux se nerħiha f'idejn missierek. Ara waslu. Iwa mhux fil-maħliet. Ġabitilna l-kwit f'mewta aktar milli f'ħajjita ġuża mulla. Ara ismani ċens, jiena rrid nerfa' fiha, Pa, inti se tħallihom jitfnu dik il-libsa li għandha fuqha, isa ħadd il-palm. Xaru kaza, mela għek kulħadd jitġennen jew dik mhux xierqa. Ara ċens, jiena nissuġġerilek li titfnuha b'libsa sewda, Xi ġralek pa? Qed tibżajja hawn li tqumu tidirlek jew twerrek bil-lejl. Biżejjed binti, għax bħalissa għandi bsajn nifsaqajja. Ejja paħi, ja ħasra, ta' minn xejn ta' isek tarbija, ja ħasra. Ejja, sakkar ma' ftit, pa. Umbat fuq kollox murara, bil-libsa sewda, u taħatt il-palm, u qalzit blu, di wara kollox f'xarejn se jiklu għal-wirdin ruħi. U naqta rasi barra ta' l-ewwel wirdina li titla fuqha żgur li fuq il-ponta ta' mneħira se tmur il-aħi ara x'ponta ndara lajt. San Pietro Marina, patinna l-ura! Iva ġez, jaħasni, fej konsessi, mara tħobbok u tati kasek, bħali. Vera, pata, alla ħares ma kien iċċi għalik. Jina wara kollox, għax inħobbok ta' ma konċ inħallik tixrob.
Tħobni, nizdilt l-imsarni fil-kantina, Jones. Veru, tama. Li kiku kont tħobna kont għamlinna hekk. Ejja, neħħili. Għawn ħama il-ġifirana hi. Ma kienx imnalla. Dawn tijak taw kol, mami. Jina nammetti li mara naqra sbukkata, ma bkonx naf li qed indejjaqkom daqshekk. U muri intma. U ejja xġejja edha fuq l-istonku tagħna ja ħasra min jisimak. Anzi, welcome back. Ma kienx imnalla li tmut, tibżax ta' forsi tmut għada. Ferħa bla temma, binti. Allura ma, għajdilna ftit. Biex inti ħassalt dan il-pjan, xieħad brikkun, kien kompliċi miegħek. Ifim li ġes, il-pjan kien kollu ta' ġuże, pero jina tħal feles u tajta daqxej għajnuna fil-pjan taħħa dak kollu, Imma għaliex għamiltu dan kollu għajt? Għax jina għat, illi jek nati għata l-ċensu tijaj u jaħseb li mit minħabba fiħ, jiddispjaċir u ma jibqax jixrob u jibda jiġi kmin id-dar, mux tal-li maħax għata, tal-li aktar ħagost u għankintom u lidi ta' kelkom 700 sena biex titnuni. U ejja, Zuzati, jina nħobbok, tafx. U tant kem jina nħobbok, illi l-lest illi natik kelma illi nibdel ħajti. Laxxita nreġaw ikkemi bik? Laqet tajd li jek. Tibda ġib li l-paga kolla? Kolla natijek, ġubs. U tibda tamel washi futi kull-jum? Kurrokna ta' ġismi. Mela laqet twedni allura, jien nerġa' nkun żuża ta' qalbek, nerġa' neħi nervi kollha u nerġa' niġi miegħek fid-double bed. Oh, xieħlew, xira ikonna baby boy, issa. Taqtarix labtejt binti tafx? Għaxadni ħanibda l-istart, ja? Ara xħanajdlek? Ara ma naqdikx tara xifim tedwiċ fenek, jew tixrob xi ħanut, għax ma lajn irranġak għal-fris. U pa, ara ma jfettilekx tiftaħ xi toilet bħal ta' zeza. Brava Jessi, issejjew ħanannaqkom zbieħ tiegħi. Ejja Anki inti ċens ta' qalbi. Perikli batribaw! Ekol imbirka binti.
Ejja tabib ejja, għax għandi it-taqlib. It-taqlib qed inħossu u qed inħossu għalik. Kif narak qalbi tħabbat u tħabbat bla waqfin. Inħoss bum budi bum budi bum budi bum budi bum budi bum budi budi bum. Bum budi bum budi bum budi bum budi bum. Ejja tabib ejja, għax għandi it-taqlib. ċesi kemm inti mqarba bil-forsi tħawwat nitri. Ikolli nċedi fidek jekk irrid u anke marriċ. Inħoss bum budi bum budi bum budi bum budi bum budi bum budi bum bum bum. Bum budi bum budi bum budi bum. Meta lilek jinnammira kollox biss jibda jistira. Inħossni qed nola mola jismewwit. Ħana millek tazza whisky inkunu għarrajiet friski. Issa ħalli kollox fidi nurik jien l-affarijiet. Kif imorru fejn jienu anke int. Ejja tabib ejja, għax għandi it-taqlib. Iċċekkja niftit sewwa, naħseb għandi ħafna nkwiet. Et inħoss ħana kbira, qalbi tek bla waqfin. Inħoss bum bodi bum bodi bum bodi bum bodi bum bodi bum bodi bodi bum bum bodi bum bodi